Chief of Staff, Prim Ministru, bċet, ma wieħed mill-kuntratturi tal-Power Station tal-Electrogas li jemmidu bidwar kif intlaħaq dan, ma tinkwetax inti Chief of Staff għet jajdek e, li ħaj aħra. Kem ikun komunikazzjoni back and forth u l-pulizija f'dak il-punt? l soluzzjoni għal bidla titkun il-Partit Nazzjonalista. Mhux ħalli minn tomx istituzzjoni li għandha radio station tagħha, il-gazzetta tagħha, il news portal tagħha, tipok għoddu ta' għandkom. tajjar, jiena ma naħsibx li ħaqqa post fil-parlament. Inti kif tossu -so, fuq kresi Bona, meta

Mela, il-lum fl-studio mi għal-podcast għandi l-Derin Garabot. Derin Garabot u MP fiħdan il-Partit Nazjonalista, kien konsillir ma' Santa Verna, kien ġurnalist miħaw, sen itħaddet dwar iż-żazax fil-politika, l-esperienza tijaw meċi l-Public Accounts Committee, partikolarment l esperjenza ma' ta Amanis bħal Kijs Kembri, Joseph Muscat u nis ta' dik il-portata, għan istaqsiju kol fuq il-mexxej li jisservizet juru illi ma tanċuwa fil-fat f'dat xieħseb dwar dan Fil, fil um, it tġdid fil-partit Nazzjonalista, nazjonalista, l-marketing tal-partit nazjonalista um, u ħafna affarijiet li huma relatati ma' dawn it-temi li qed nispjega bħalissa. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja grazzja il-numru ta' sponsors li jgħinuna biex podcast bħal eh, da stand, xhabi, fix, awwek, eh, intellawh għal daqstant, grazzi mill-qalb għan-nom tiegħu ta' sħabi, tmur għand il-quick il-Maple tal-li provdulna awwek sourdough Firm. B'nin il-vini e-kapricci ta' dan il-whiskey. Jam, jam. Grazzi u il-Browns, l-Afex Media tal-SEO. Eh, Grazzi il-Kutriko, il-Garmin. Neringrazzja li ikebs tal-li l-lum għadde u għalija u għal-ġuljen. U għaslu na' u kol l-Angelo Aquilina. Neringrazzja 996645. Derek Meets, kif ukoll il-Go li nfakkar il-kazin li huwa program ta' diskussjoni fuq it-televiżjoni se jkun qed ixxandar fuq il-Go Tokis. Infakkar ukoll il-Go joffru da li seja giga internet b'sitxur b'xejn jekk tabbona issa. Da inkludi ġieri So, True Fiber. So għu għek morru t-fittxuna True Fiber s-tefmu illi huwa bla dubju l-akwa xorta, l-akwa ta' internet li wieħed jista' ikollu ġewa daru. Għalda' sant, grazzi l tal-li għu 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 E, daw it-tip ta' taħdidit minna il-komunitatana, bluħħħġun kun u għetnamlu għom għal-assoldament xej u t-tini il il-komunitatana ija parti integrali mill-inspirazzjoni ta' għalfejn namlu dan il-podcast għal-daqstant, jek inti t-ixtiq tkun parti min eh, dan il-team, dan, eh, dan, dan, eh, il dan il imben il-li jati dan il-podcast, infakkar patreon.com forward slash john Malija biex t mana. maħna. Dakollux di partiti għaj idna għaddu s-satt għaddi għaddi ma' għaddi għaddi Dak il-bibs għaddi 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 S għaddi Kont għaddi għaddi Venera. għaddi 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 scouts għaddi Sa ċivir il ħafna. problema kienet liħabat li s sibt ma' training tal futbol U kelli nażel bejn. Il-karriera kalċistika u. U l-scouts. U rebaħ il futbol U rebaħ il-futtbol. ċivir iżar. kont iżar. ċivir il-futbol. iżar. ċivir iżar. ċivir iżar. ċivir iżar. xi iżar. ċivir Jekk ċivir iżar. jista' iżar. ta' iżar. ċivir Jekk Kont mela kont abbati bil knisja ta' Santa Venera, kont fil-Mużew Santa Venera, mbagħad dejjem isek tinvolvi ruhek l Festa, isti meta tħall fil-kunsill. Għadkom festa Santa Venera hemm festa. Ex peress li żomma x'ħan naqla minn Santa Vena. Eha, li naqbu l-festa. Fil-fatt Santa Vena naħseb l-unika festa li tiġi reklamata, xi xar qabel. Meta jekk tlaq l-artiklu tri reġjonali l mini ta' Santa Venera ħadd ingħalaq la... minħabba n-nar u kulħadd jibda sejr bit-traffiku. Sewwa xi kif hekk nispiċċaw fl-aħbarijiet. Sewwa. U kont parti minn dal kumitat li. ma kontx. Kont fil-kunsilla, rabil forsi sek taħdem viċin ma tal-banda, ma tal-nar, ma tal-armar. Imma tallem ħafna. Dak Ron, da Ron ta' Tratoron biex nifta. Dak kien fil-kunsill ukoll. Dak kien viċi sentku santa. Kien viċi sentku. Emmek emmek beda bdejt il-politika jiena. Kemm hu l-elettorat ta' Santa Venera? Għandek madwar 8000. 8000 ruħu għadu Santa Venera. Tini l-ikbar lokalità fid-distrett tiegħi. Aha. Kemm lija Santa Venera dik dik ta' family bov Ma xekk. Sissa, et li b'la festa. Le, le, le. L-sikta, xur, l Għax minni xmi t vesti Le, le, ċajta ċajta Ovjament, tintilef ma l-lokalitajit bar ta' d-dawra, għax intan dek il ħambru birkirkara ħal għal ormi u ħafna minn f-Santa Venra biss bis jassoċ jawru għoma lokalitajit u hrejn. ċiv, ħanajtek, pala identita' imba tu għafna. u ġdijt مشور راح يجيب بعوض لا لا هو رحال في الفتح م... شيء ما لفوق سانتا فينا أسوأ ده النماذج طيبة. المريزة تا غرام ماسترو بس بس <applause> إم... كازاليون الليو منستر تنتو كذا. ما جودا جودا شريديني جو تا غرام ماسترو لما نديش فيها ألفي عشر غرام ماسترو كن كنيسة سانتا فين ي adapt to Sawa. ċiri Ġiri, em, emm em storja yeah, f'Santa Venera. emm storja emm il-leġenda li San Paul raqat fil-pjazza ta' Santa Venera. Mem ħafna, em ġiri, emm emm kol li nqatal ġebel biex imbnit il-belt minn Santa Venera. L-għol ħadu ovvijament mill-għolja xeberras, però rombat mm -hmm għataw, għataw, memħafna ġviri. Ġviri, Em storja, em legat, em għanda, em dil identità Il-Knisja ta' Santa Venera jgħidu li t eżempju fuq tempju tal-Romani, ovvijament minix storiku, pero em għalek għem il-leġenda ta' San Pal Marbuta U Santa Venera, saċ min oh, no. kienet? Santa Venera kienet min minn lija, kienet martri. Sewa. Sofri ta' xar torturi, għabel għataw la' rasa, għem l-istoria taħħa. ċi wahda minn daw il-zomma, jistajjer ġoj kattoliċi li ċi li nħobbu u falbi għom biex nfakru għom kem fjad bati għal-ħajja. Santa Venerina, għem maċi reħal għaddisa taħħa, għem ġifiri, għem tajz bejs għallija għom għalta fuq għakfil fat. U Venera għanda xtaqsam ma' Venis, jo assolutament. Venera għax twildet fil-ġemal kbira, Venerdi. Aha, u Venerdi ġeja minn Venis, Venera, naħseb jo. Pero dikkanat xil-kalendarju roman. Ġiri mux U venere orġinari kienet għallat tasbuħija. Mela, fuq dak il-sommarju storiku li joffri l dwar raħal piuttost imdaqqas. Letteralment ħames metri l-bot minn għawek. Mela, ena naqdu naqra sfeċta il-traġit ta' dak li vera nishtiq tħaddet dwaru meħ jara, jiena oriġinarjament, l ewwel darba smajt smajt ismek jew wintbaħt bil-prezenza tijak fil-ħajja publika, kien dak il ħabta tal-pek, speċa meta bdejt inti t-meċi il Saftit qabel konta t-prova l-pek, kienet eżerċizzju fermi komplikat, kien kun ħafna storbju, ma kienx hemm koordinazzjoni, kien hemm inkoerenza u bħala persona parte mill pubbliku li xtaqt tifem ma stajċ ma staj nieħu eh, l-informazzjoni li xtaqt. Un baċ tfaċċa dal ostra deren insomma kalm kalm ħafna eh, ktar ripusat, pusat ħafna meqjus ħassejt li u koll kont ta' fis-sistema naqra ħjar tħoss li li kellek din il. Naħseb stilu, iktar jistil, sistema, fl-ħar tal ħar t-tallima, kena ċaġa ġdida. Ma nafx, ħasajtek t-għon t-iktar konfident me ta' speċa t-għajt għallu l-għele, ma t-istax t għajt l għele ma t istax t t tlopru mill-istik. Jra kontaf li ma jmistax, regoli tal-monopoli kontaf għom, se għodwet minn daw ma t-referi għatal li Em, u għallura speċ ta' ġbit l-attenzjoni ta' tija, ta' xieħut li insomma jena naf. Mela, Ħalebdew daw billi forse tfem li l-publiku uh, li għat isegwi il pak pek xini. Il-pakku um, e, għu komitat, sabba deputati ġi l-parlament għandu ħafna komitati. ċi mux bis il-deputati li t dik il-kamra s-sala kbira li naraw u s ħodor u daqsek. Il-parlament kien daħħal sistema ta' komitati, fizmin Dr. Gonzi, fil-fat kien spiegħa xilek ektajib ħafna fil-podcast. U um, kien qabat ma' importanza tal pakk Għalfej. Mm għalix il-pakku għallu neko komitat, illi jitmesċa mill oppożizzjoni Għal-kem, għanna minoranza ta' voti, xieġifiri. Min saba membri, emmerba tal-gvern, tlita tal oppożizzjoni pero ċermen jazdu l-kap tal oppożizzjoni Din id-darba il-kap tal oppożizzjoni jazdu l-lidi. Li tkun ċermen, xtib ta' jeddi Tkun ċermen, fem, t-strada, t il-mod kifet jahdem il-komitat, minn Tara, il-guidelines għet jieġu nimxu maħħom kemm jistajkun, għax il-pak bħal mandu regoli tal-parlament il-ġenerali, għandu kol il-guidelines tijaw. ċidaw kienu guidelines li kienu daħlu fis-seħ, kwistjoni s orti fuqom, dwar kwistjoni fuqhom, ġivri dettali dettaljati għafna, Pero ovvjament it tipprova tmexxi l-kumitat sabiex tasal. Normalment l ħadet il-prassi li ċermen ikun ħanajtek il-lead questioner. Sewa. Barra minn Malta mhux bil-fors taħdem barra minn Malta fors issu jagħti l-kelba li ħadd ieħor biss. Il-pak mhijiex sistema Maltija, hija sistema l-Ingilterra hemm f'numru ta' pajjiżi fil-Commonwealth kollha tista' tajt u anke pajjiżi barra l-Commonwealth qed u ukoll. U l-lan x'inhu? L-lan u u illi dan ikun eżerċizzju li inti jitla xaħat, tħarrek il-xaħat, jitla jiexet u d pal-medina ħna u jkunem satej domandi. Jkunem satej domandi sa biex naraw il-gvern għalfejn għazel il-li il-flus b'dak il-mod. Sawa. Issa inti l lumaw struttura struttura um, ħanajtek niprofawni mxu kem jistajkun ma dak il-li il-rapporti tal-auditor ġenerali. Il-PAC għandu l-mira tijaw i l-auditor ġenerali li huwa għal uffiċju entita uħra di istituzzjoni uħra. Illi ill ta' investigazzjonijiet twal u dettaljati ħafna minna ġivirin s inselle maġ vera jamlu xoll impeccabli u fitxu gbir ta' nis, jamlu xol juħorġu rapporti dettaljati. Kem dwar rapporti, eżempju, bħal-issem manke l-obezita, jowin inkella l-poverta f'Malta, jem rapporti uħrajn. Pero daw kett niddiskutum mm -hmm. fil-PAC u koll. So. Pero għaparti minnek, il-PAC għandu s saħħa illi tlet membri tijaw jistaw fuq l-Auditor Ġenerali, mejdu l-wisma, Em din il-problema, naħsbu li hemm din il-problema, hemm din ix-xnie din l-allegazzjoni, all għaw dawn il-provi, anzi, investiga. Oħroġ oh, brapport wajdilna x'ġara eh, x'taħseb kif ġaw l-affarijiet jekk inxtraw kif suppost. Il-flus tefqux kif suppost, jekk minn rebaħ it-tender kellu xjerpu jekk għamilx sew il-gvern illi daw il-flus intefqu b'dak il-mod. Jekk kien xemx xi deċiżjoni li se taw forsi influenzaw il Ġili taħdem bil-kontra illi l auditor Ġenerali jkun investiga xi intom taqraw il-rapport, ġidim mux intom tajdu l ma' investigat il-ħagġa, u jagħmel il-rapport u intom tajdu l-usmani, da ta' min li pala pek n na fuk tar għara Anzi, il-maġġor parti tal-rapporti jisiru fuq inizjattiva tal auditur Ġenerali, mux fuq tal-Pak. Anzi, id-dispjaċiru illi mux il-rapporti kolla tal auditur Ġenerali konna ċans li jitilaw. Għalix danna d-dana volum kbir ġvijek t-tħalfu websajt tal-publications tal ta ta' xar, xar, kem joħorġu rapporti. Għandek lista sħiħa taħħom impossibli minħabba li għan maħnix full timers, pala deputati. Nishtiq li kona full timers, maħnix full timers. U, għapart minnek, il-PAK u għal-iktar kumitat li jil-taqa. Issa diħan i-profa, għan t-sanaq għabotta, il-PAK kifett huwa għal-unika li tmexxa mill-oppozizjoni mela l-oppozizjoni għanda, mux, nazjonalisti u lejber, għetni darba mux darba kienam lejber fl-oppozizjoni, l-lumem minn nazjonalisti. L-oppozizjoni għanda l-irwol taħħa, li tkun ta' skrutinju. U għanda ċans, l-unika komitat li għanda t-mesċijja tijaw, illi t-għajjem ċerta farid fuq l-agenda i. Mela għanda t dik l-opportunita. U tlaq kemm jista' jkun ovvjament sabiex ikun hemm aktar ħanajtek exposure fuq dat-topics, aktar diskussjoni fuq dat-topics għalek il-PAC, il-PAC, dejjem kien dak il-komitat illi spekka, għaxa parti li ovvijament ikunem numru ta' kontroversi, numru ta' statements u jitilgħu jiexdu prim-ministri, ministri, nisfitċivili. Il-botta minni mini Il-botta li ovvjament komitat joħrajn ikunu reqdin. Il-botta li inti għandek komitat li jitmeċa mill opposizjoni illi jiltaqa Illi jaħdem illi jagħmel xogħlu. Għax għandu l-inċentiv li jiskrutinizza il-gvern ovvjament. Għax il-gvern għandu aġenta li l-Parlament kemm jista' jkun ma jkollux il-funzjoni ta' skrutinizzar. U hawnhekk toħroġ il-problema kolla eżempju ma nafx hekk qatt segwejx ħan parlament l-ewwel tletin minuta mill-erba' sal-erba' u il-Parlament question time. Segwija għaliex għaliex tad-daħ, tad-daħ u tal-biki. Il-inti il-Parlament kull ma jiltaqa' tnejn tlieta' u l-erba'. Ta' meta l preċis. Okay, Recuse parliamentary questions. Dana, inti fil nofs, it-tnejn, it 3 u l-4, meta l parlament ikun emissu ministru, sabiex jisiru l domandi fil-parlament, u ċimpuċ fil-parlament. U dana, il-speaker jimxie bil-pressi li juhu domanda minnaħta l-oppozizjoni, juhu domanda minn tal-gvern. U dana, ovvjament meta jkunu mill-oppozizjoni, jkunu inigżu il-domandi. Allura, jahlu l-ħin jistajkun biex din nofsija tispicċa Pero mbati l lek tal-gvern. Illi jabdu bitċa karta. min minn jirriħersja. Ma jkunem minn jaħd bitċa karta. Edlu ministru. Naf li din il-ġima għamilt dak il-proġett. Tista tispjegali li aktar dwaru kem ħajkun ta' importanza għal pajis e u jtawal kem jistajkun. jkun. il-ministru. Muxkolla, kolla, xem minnom li għajdu għan bat jabdu jispiegaw. u jaqra r-risposta. Jaqra r-risposta. Segw eżempju, Mux biex nsemmi ismijiet, pero segwa eżempju, il-ministru Anton Refalo. Sawa. Meta jkun emmu, normalment, t-ġrid il-bicċata x It Id-darba minnom niftakar, t karta moħra, et jistaksu fuq x ħaġa u b u fuq. U tibda tinduna, induna l-isma, et nitilfu il-skop -il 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 kollu tal-PQs, tal parliamentary Question Time. Mm -mm. Bix nħorġu l-verita. Għalekken l proposta eżempju li jisir il-PQs tal-Prim-Ministru u l-Gverneti b'għajajt li ma jisirux. Kif tara t-opera dil-bicċa xol tal-PQs l-Prim-Ministru? Ikkunem per esbisija fil-ġimma fej. L-Ingilterra si. Palma -e si rezzat. L-Ingilterra si, l-Ingilterra si. Il-Question Time tal, -tal ministru U tkun liktar bicċa, taħraq u sabiħa. Mm -mm. Taħraq -ah fil-sens, il-politika -il titkun eċetanti. Il-politika i, il deċiżjoni l-lums il-politika kħed s-saret vera kelma t-ila. Nid-deqnu sa' kelma kħed, ma' nabriċ maħħa. tant saret meta t politika, inni sem barra deġa switch off. il hemm bżon l-mod kif issir il-politika. Kif? Billi nerġaw namlu għacċetanti, għaxet nitkelmu fuq affarijiet li t-joltu n-nis jum, ħajja tan-nis. Allura, jekk aħna ikollna dak il-ħin,

u ko fil-sens ovvjament din ix-show għali minn għandu l-autorità iżom l-autorità. Din hija xi ħaġa li biex aħna l-ġurnalisti, ma fx ġurnalisti jinsaċ, ma per sibha pereżempju vera diffiċli illi ikunaw deputati tal-gvern li jaċċettaw li jiġipoġġi hawnhekk u noqgħod il-mistoqsijiet. Tajjeb, ħażin. ħaġa li jiena f'demokrazija kundannabbli. U speċa jekk il-pajjiż ma jifhimx li demokrazija jaħdem ukoll bir-raba pilastru. Speċa għat muħajkunem dakil dak il-fervur dik biex ma' da' suppost podġi, inti mal-ġurnalisti u jisassu il mistoqsijiet kolla. Imma dement li mandiġ dik il-kultura, il-politiċi ta' għana li jistaw jgħarbuħa dak l-obligu. Palma, għan podġi fil-pozizjoni l-għara, mela, għan, jek fil-politika, nispera fil-bambin, l-inti għat l-intenzjoni t-tajbin. Sawa, biex bidda l-affert kif jisiru. Pero ħana dik il-perspettiva l oħra Jej bħala Membru tal-Oppożizzjoni. Jien nixtieq lill-Prim Ministru jiġi quddiem fil-Parlament u nistaqsuh id-domanti, huwa x-xogħol tana li niskrutinizzaw ikkonna l-opportunità li numru. Eżempju, għanet ik eżempju anzi. ħampoġġi lilek fiż-żarb tiegħi. Jekk mhux se serz kemm il-darba mit listedina lill-Prim Ministru Jġikaw. Da hija diversi. Alf għalfaj, għalfejn ta' milu? Jiena xejn na fil-verità hawn. Mhux l-istess jiena. Inti mill-għat ġurnalistiku, jien naqbel inti ġurnalist. Sha. Jiena jiena mill-lat politiku. It-nej li aħna għanna id t tagħna u d-dover tagħna. Illi bħalissa nistaqsu l domandi Jina qed naħdem biex xi darba nkun jen li wieġeb id-domandi. Biex xi darba l-partit tiegħi li partini liħ inkunu fil-gvern. U qegħdin nagħmlu din il-proposta tagħna li jkun il-Prime Minister Question Time bir tal li nafu l rrota ddur. Xi darba se jkun il-partit tagħna fil-gvern, pero mhux qed naraw dik. x'inhu l-aqwa interess li jkollna sistema li taħdem li nindirizzaw l-apatija li għaw, li nindirizzaw illi għaw interess ġenwin fil-politika, il-li nollu l-kwalità tal-politiċi taħna. Kem għanna bżon nollu l-kwalità tal-politiċi? Um, l-idea il, li, li um, il-politika s-rekta relevanti, għax li għanna bżon nasab għankallum għan it-kelmu dwarax um, din l-irrelevanza

Speċa ija għalfe jgħan ninsegħu xaġa bħal dik, biex għal-inċentif vera naqas. U għallura, speċa dik, zguri għaxaġa li san iskrutinizzaw. Bħala ċittadin, għandek il jet il-li t-mur t-istaksis ma jgħak kont il-dal-element. Kont battilkom l-litra, għax, bazgħament, għadna din l-evidenza, t li fej wasalt kem nishtiq li għaw xaħġa għek pajiz. Mem, funzjoni. Għaw ħafna funzjoni għet nisa, għed. Kifu kem nistaqsi dwar xġara mil-kast għal-vajtils kif għet nistaqsi pa l-oppozizjoni. Kifu kem nistaqsi dwar xħet jġri dwar il-licenzji ta' sewqan fi transport malta dak l Xġara mill polizija fuq. Kem nishtiq nistaqsi dwar il-social funds tal-benefici soċiali l-skandlu għal-xirri ta' voti. Kem nistaqsi l-polizija jiġri. Mhux Mux ma ta' fuq xħet jiġri mal l-imma l-moħ ħafna fuq l-elektrogas xħet jġri. Kem nishtiq nistaqsi. Daw, uh, rispost uh, no, fil, fil tal, e, sama, u jkoll risposta jom. Aw no skrutinju fil-pajis tal- mm -hmm. Pero, em qasiet, U qed insemmu kbar. Affarijiet makro tal-pajjiż. Però hemm da tip ta' nuqqasijiet ma' -hmm. u ukoll fis-sens. Jekk kienu inti ġlida let fitri. triq u minn rapport il-pulizija fuq mm hekk. -hmm. Tistenna xur biex titla' l-qorti. Każijiet ta' violenza domestika. Nafu. Mm -hmm. Tistenna x-xur. Da' tibta nuqqasijiet

Iġviri, għalik daku huwa evidenza illi da kiet kellu diġa is sodda mifruġa u għallu isma biex t-friċa bħalti għajt t-tkellem il-daw il-nis. Daw flimkien marru għant in il-nis. Iġviri jinti taħseb fl-immaginazzjoni, t għak jinti għed t daw kellom konfoffa

Mela, mela, sissa, s-serna nafu. Nazzjonalisti bizġew kawek. Nazzjonalisti bizġew kawek. Le? Le, kellna l-Post Politics. Kellna Alfred Zan. Konrad Gorshman. Konrad Gorshman. Alfred Sant mux ħerġa johroċ, Konrad mux ħerġa johroċ. Eh, le, ma kellinx istra. L-transparenza fil-pajis, il kontabilità fil-pajis, kamaw diskussjoni fil-pajis le għonu għasta kontabilita għbira. Li fl-ħar bil-ħar naħseb li anka min għandu bħalissa l-autorita. Speċali li jaħseb li jista jgħamel kollox min ma jieġi mistoqsis ma għalfej għamil dom daw laffariet. Għalfej għamil din id li ma ta' raħiċ na' sospettuza li siħbek għamil. Biex ta' ittik l impressioni naħseb. Kważi jinti tisker fuq il-poter u tittaqa taħt l-illużjoni li tista' tagħmel oxxat bħal sorry, xi bħal li bħal basfigajt li ditha l-aġenda, per example. and you're just gonna get away with it. And some point. Did. Sissa? Sissa. Sessa, xe punt l-istoria ħatħares l-għura tajtis? ismamma, da, ma tamri sen, sekonda wahda. Imma f'dak il-punt, ma tanti fil-ħajja medjata tijak ma jkunxet kunem konsekwenzi u mistoqsijiet u skrutinju, inti tibda t li inti invinċibli, li inti tista ta' Ma temminx inti li diki parti minn raġuni għalfejn em dil-konvinzjoni kollha li jibqaw fil-poter. Kiku ġenwina. o Oh, ċara jena n nikkategorizza kategorizza. U metet nasa, li tajt li kull minn u għafil. U għan fil-sens, metet net jena t il-partit oppost. Mux et li kull minn fil-partit laburista u ġenwin. Ma anka metet nikritika il-kommissarju u tmexxija tal-polizija. Hemm uffiċjali tal-Pulizija, eżempju, jamblu biċċa xogħol li morru barra mill-linja tal-ħanati eżempju. Meta kien hemm il-kwistjoni tal-Ħamrun, Tetilu. Sawa, ġuda, inqalat kwestjoni fit triq fil-ħamru, nizlu minn karazza, abdu intervjena f'nof zġlida. Dak il-ħin stess, ma taħsibx, ma tafx minn ma dan nisa taqba tu titħol f'nof zġlida. Xassew id-miru d-dover li jitħlu in the line of fire. Dak il-ħin. Dak nis li tajt proses. Ta' stoffa. Mbatta fuqom. Meta jkollhom di l-evidenza kolla, għan uqtna naqra. Jek għandix niħu passi. Mela, iż-żajr et juhud deċizjoni instintiva dak il-ħin stess, et jintervjeni.

fil-politika. <im> u forsi ma jħossom xkom di li jiġu ma l-partit nazjonalista. U nifim maċi ta' prinċipju. Da' sekk tajt jenem mull ma l-partit laburista. Ma nemminx li dakwa posti. Habba prinċipju, habba valuri. Sawa? So, u nirrispetta dik l-opinjoni li ma jħuġ mal l-partit nazjonalista. Pero xikultant fil-politika tiġi kwistjoni ta' mux dak il-partit du dak li johor, Xinu, tajpa xinu hazzin. Dan, <im> dan. fuq <im> <im>

لا زول تهدم تهدم ونحسب مالتا تهدم اكثر عشان احنا بايس كاثوليك ونحسب دي ليديا تاع تاع الدّور اللي تدور كونترا فيتما هي شاجه اللي هي انديميكا مش انديميكا ما هي شاجه اللي من متى من شكون يتنا دايما انت تارا الدا المسيا اللي سالبوخ اللورا تريزون هافنا الناراتيفا الاركيتيبا تاع تاع المارتري مالا لورا البيك مالا konsekwenza materjali mill-pek mem, xiex mill-pek ma t-istax tajt, enti inti fottejt fil-flus, għatmur il-ħabs, le. Il-lan tal-pek u għu li nsiru nafu kem jistajkun affarijiet. Umbat, dawk l-affarijiet, nistudjaw għom f-tijtu sma, di tajep imur bi għant il-polizija. Mux bil-fors, għax inti mux bil-fors t-mant il-polizija, għanzi jena n-tamma li xidarba, mux kull rapport li naqdu jem korruzzjoni, Le, le, u għek, għanistaw forse namlu, l-pekku najdu le, u għek. Supost, kalla zbal. Supost, għasandimur għant il-polizija? Polizija għabdu jamlu għallaw għal-ċartazzjoni għumma, fil-futopja, fil-dinja tijaj, għanajtri, fil-dinja ta' deri. Fil-dinja li jente miex tiqmen, għan? Il-polizija ta' batuħu l-passi min jedda, għax dal-jett najt li l fil-PAC, da' dokumenti, kienu il-om il-om e mekżmin ma maħarġi d-derin karabot, ħarġi bxid-dokument min xemkin u prezentax. Fejn ma konniex aħna l-oppożizzjoni fil-PAC li ġibna kull ma kellna u fl-aħħar kellna domandi li ilna nistaqsu li għanna uddimna li taħt ġurament dan suppost qed jirrispondi. respondi xi ħaġa li fil-fatt l-Kummissarju tal-Pulizija fil-pak il-tlita, tlieta ħanam il distinzjoni il tlieta tal-Oppożizzjoni, tliet membri tal-Oppożizzjoni flimkien tlabna li l-Kummissarju tal-Pulizija jiġi u jirrispondi għad-domandi tal-pak. Il-membri tal-Gvern l-erba' ftakar. PAC, għal-kem mill oppożizzjoni għandna minoranza, tlieta' ta' b'erba. Daw l-erba, fvutaw kontrina biex iwaqfuna mill-liġi l-Komissarju, jixet fil-PAC, għal-għulnax tista' tellef l-investigazzjoni tal-Pulizija. Imbat, aħna ktibna it tra l-Pulizija l-Komissarju d-Nilu, isma, aħna nix t-ukli t tista' tiġi tixed minn jeddek inti. Sawa. U risposta tijaw kienet illi u koll. In-line, kombinazzjoni waqqa in mar ma' retorika tal-gvern, illi jista' jkun n intellef l-investigazzjonijiet. Pro fil-fat, meta kienem investigazzjoni qabel fil-PAC fil-leġislaturi preċedenti, kellek l-rizzo illi tela jiexet u il pac ex kommissarju u kellek l-istess Angelo Gafa. L-istess Angelo Gafa, meta kien għadu spettur, tela jiexet fil-PAC, fil-fat ħafna meritratti li jużaw tanġelo għafa, jekk t-nota sew, jukollog naqrajn, fuq wara, tara s-sġi tal-parlament, meta kienet jisċet kiena d-dospettur fil-PAC. So, imma issa li l-ħak kummissarju, l-istess kummissarju, illi meta l-ħak wijat, illi ħajġib it trasparenza ħajkollu l conferences, Wara Lorenz Kutajjar, ħanajtek, fil-bidu għara, meta jina d ħobnat il-beneficju ta' dubju. U uh, għaparti uh, uh, li u kellu trek rekord piuttosta, eh? Jena nħobbi il ta, ta' dubju. Najt il-verita, Angelo Gafa ma konċ naf minnu għabel dawn il kwistjoniet kolla. Me, meta meta jitla xaħat fil-poter, ġejmen minn ġej, għat ah, il beneficju ta' dubju. Ista' jkun li ovvjament ma naqbilx ke ma u uħanajtek, għara Lorenz Kutajer, ma tanċ kelli il-xewqa, pero ma kelli ta' ma l-affarijiet. Minħabba da raġunit li jetlek, hemm volja, em di xewqa li daw l-affarijiet jinżammu fil-ġemp pero meta bdejt update nara li dan Angelo għafat jaj til-isma għanib press conferences unkun trasparenti mal-ġurnalisti mil-background jaj pal-ex-ġurnalist nishtess jasġa ħagġa l-ġem barra malta jisiru barra mi malta jisiru press conferences jisiru il għamil ma darba fi xġar kien jistiden il-ġurnalisti d بش حاجة كانت نعم اه لا كنا كنا وديت أبارت منك أو كان كن أه... كنوية من الناس اللي ريتسو كان يفضح هفنا فيها يدري أو رسا برسامبيو منالي ذاك اللي كانو يكون لرسينج أوفيسير تا... تا دالي كان أنجلو قفاة U uh, kien hemm xi żewġ high profile uh, political cases oħrajn jidher li kien hemm sindku ta' taslima li kien hemm li kien hemm xi ta' flus u kien qed imexxi gafa. li kien xi ħadd fil portfol tal-każijiet li kien qed warajom, warahom meta kien spettur. Kienu affarijiet li jaħarqu li kellek bżonn ċertu ammont ta' kuraġġ. <laughs> Imma nek ngħidlek ta' il-benefiċċju tad-dubju. Eh, le, iktar u iktar, meta taf l-istoria ta' dal-ġiri. Ġiri, għalf għalfej man nix direzzjoni u jena dejjem nittama, illi dal tal pajis jinduna li jisma, mux kollox blu aħmar, mux kollox għax dak ġej minn dik il-familja b'dik il-background, mela t-iħlejbil u b'għajem. Għaw għaw mentalita, sfortunatamente, il-politika tim tal-futbol jina l-ewel, l-ewel, l-et l-ekjina, l ma' partit ma' l-partiet għandek ċans l-uħraċ, dik il-prinċipju. Sawa, pero ma' jfessirx li għaxin fil-politika ma' nemminx il-li jem nisġenwin innaħal-ohra il-li ħakom opportunitajiet. Għal-fejle. Eżempju. Kif ħajjani l-petribalizmu fil-politika u għakomplikatax biex ta' Għara, kif il-politici, il-politici li nanħosti għandhom bżonis jirġaw, jasbu l-mot li jikomunikaw, għaxu ma jiridu jiperswadu li jisma, tim tijaj ħar minn tim li jħor, soluzzjoni tijaj ħar minn tijaks, biex dik trittinġri bil-fors, biex dik il-kompetizzjoni. Ma nistawx naqfu l-banalizmi ta' dawk irudu jibdow gwerra. Tawit tibta' ta' blua, najtaha, u perikoluzi. Ija, peripolusi. u, u fil-verità, il-social e, e, media l il ġurnata ta' ti' anka nisli u affilijati ma' l-partiti biex jajdu o x-xenetaj li speċa l-partiti mandom x-kważi kontrol fuqom u din id-dija triba, din id-tensjoni partit ġana tribalistika e, t-kompli t-perpetua ruħa. Pero fl-istessin li jatt naraw, u diċa li f sgur għan it-kellem il-żazax di b u f'dal pointa t għom għal jenati Allora, il-żgur għandu bżon jġri jekk il-żazax għannan tensjon il-nerġon rraġġaw għom l-għura fil diskors politiku u għalli nifmu kif għannir-riorganizzaw il mod li nid dibattu il-politika u għaslu għalli nies nis u d-għalli koddu ċabter ta' għal Mela, fil eh waqt il pakk eh ovvjament intervista interrogate ma nistgħu il sa sa jitem mistoqsijiet lil Joseph Muscat Joseph Muscat wa wieħed mill-iktar nies jew politiċi jew dan il pajis u ma wieħed mill-iktar nies maħbuba f'dan il pajis u bnidem li għandu ċertu mhux reputazzjoni għandu ċertu ma ora Għandu ora? meta jidħol fil-kamra Joseph Muscat, tħoss li daħal xaħat importanti. Li ma Joseph Muscat, mux il-PAC l-għol bil rejtu xina kon ġurnalist fil-elezzjoni ta' 2017. Ġi firri ħana jtek da' kizmin kienet differenti xkonti k'un door stepping da' mm -hmm. dawk il-ġurnalist mm -hmm. li mur nistaqsi mm -hmm. il-Joseph Muscat. Um, Ovvijament, bħala għora ħana jtek. Ma naħsibx li għamxie Għalli għasħan għasħan għajtarija. Ma' konx tħos l-suduzzjoni, meta tajtħol l kamra Iktar, iktar tara ta' dinnaħax fil-pjessi t-podġi jek. Dinnaħa jkun għaw, kif il-ħarġu, eżempju. Kif koll, għaw il-għverna Ma' n-membri ta' għverna għaw jek jinġibdu, eżempju, jkunu iktar tara da' tip ta' emsuduzzjoni. il em Emsuduzzjoni. Issa, ora, għajtek, l mod kif jir-respondi d-domandi u talent tijaw. Pero pala ora fanajtek ma ħassejtx jora li ngħid. Ma Iktar naħseb wara li. Xi kontribuċi għal-ħanajtek. Iktar li nxtorbot tibda tara. Xi persuna ndinajl sa ċertu punt. Għalfej ndinajl. Meta tagħmel ċerta domandi? Pal per eżempju? Pal per eżempju mħim minnhom fl-aħħar ta' sessjoni minnhom minn faqajajat għalja will take you any time, any day, anywhere u ma nafx f'beda jirreagġiċi da kollox kontet għal xal kontrad mitzi biex nuza ne kontrad iċi dak li għinet jajtu. Sejt kif kienet. il għamma dan Li l għak beda liħk? għek? Ma kullħat TikTok li l ma tlifta. Any time, any day, anywhere xaġa kienet. Bat, l-esempju, fl-istess darba kien li dan għet t taħġurament, Is-segretarju tiegħu ma ġem, is-segretarju tiegħu ma ġembu kitab fuq biċċa karta waddielu, qatlu tipo isma' tixha ta' ġurament mhux tadilu l-karti. Mhux qegħdin nikkopjaw hekk tipo. Wajja, tiġri, tiġri, ma stax Dik dik il-parti kontrajta għallek għallek hawnhekk m'aħniex qegħdin fil-klassi u inti għatlu li ħassejti kienet battuta f'waqta, kien qed it-timing kien tajjeb, eh, dwiri. Qatlu qatlu eżatt mhux qegħdin fil-klassi, ma għadux nikkopjaw.

Mela, kien hemm dal punt fejn inti xiex taq toħroġ imma minn dak il-konfront waqt il-pek. Kemm il-darba ġi il-pek? Naħsibx ħames darbiet. Meta Ħames darbiet ta' satej waħda. U x'kont qed tipprova tiddistilla minn dawk il-konverzazzjoni? n nżabb għad-deċiżjonijiet il ha daw id-dokumenti li tajt li tajt lilek preżentajthom qudiemu. Qudiem kieġ kembri mhux kollox irnexxi li x'imbagħad il-kawża. Il-li inti għandek isma' U d-dimi ġew Konrad Mitzi, għal-wek, għadwer ċekluna, għal Kiċ Kembri, għal Kif għat-rispondi għal-jom inti daw? Ma nħoss li fil-fat, eżempju, ħana għat għara l-perspettiva. Waqt li jienet nistaqsi domandi u r-rizorsi. Waqt li jienet nistaqsi d-domandi u għet jir kellu l xeħat fuq Facebook it-għallaj l-ħin kollu, dak il-ħin stess. U t times kienu fil-kommentari, niftakar kienu għamlu għatipo, għan ta' għandu il-rizorsi dan, xie għara kemmu importanti il-perċezzjoni tal-messagġ ten barra. Dali għetnajt, rinti jina mandiħat miħaj, ovvijant jina parti il-politika, il full-time tijaj. Mxek? Plas li bħalissa, specialment bil-post u bittieċu kollax, ma tanċ għandi flus minn fejn, għabbiġ għolli xeħati għati sawa. Il-PR, għandu PR. Għara naqra, l-spin

Għatma ġejti man u bħal-issa ma għajt mandi xaħat jott jipost u jgħal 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 u jgħal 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 li jgħal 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 كومبينازيون هذاك ما كانلوش سكريبت لا هيطلع لهم من الفيسبوك <مم> لي ريتو لي توصل او داونو ما الباك يما ما نبداش لما تقول لك افتر الباك و... يمان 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 ينا ينا سبيشا الشو اللي وي هات سيريا في الفيريتا تريزون هافنا مي اي سو وكا كوما نعملش داشور من ثلاث سنين او وك نبروفا نفهم شي Eh, pero u koll nifem li jessu dan il-kumbattiment, il sabiex jasal il messaċ, biex ta' jena ta' kammet għon namel għalek kont notin, da' eħk għalli tipp għami għaj 20 minuta, ta' fkif. Eh, li jett niprofa prova nipponta li huwa li muskat, eh, forse ma rritxjaħi l il verre ta' għalli, il ta' bellilu. però. pero għandu din l-strategija, din il-fakulta ta' kif il-narrativa, l-agenda jissetja kif jishtiru. Għandu rizorsi, għanajtek nispera li ma nafxke għu ma rizorsi leċiti, għandu rizorsi għandu rizorsi. من فين او مش او كان في البدو تاع او ما كان ال... ما كانش دان ما كانلوش دان التالنت مش التالنت اللي اللي صور ماتول ماتول سنين مش تحسب في سنس تاع ما كان مو اا أم... بدي أرى مش... دي بارتي كان تو ادش مش باش نكريتك الدوماندا تاعك دا اما اللي يقول لك السجاد جوزيف مسكات minn flok tal-pajis jimxil u d-dim, eżempju di vera t-tikani. Mxil li l-karrotta li uħroċa l-Europa. Mxil li l-pajis jibqa Ma persuna illi il fama li ta' kien li dawwa l-gbar kriminal organizzata madwar id-dinja, ħadak it titlu għara l-pajis kemmet jahellura da. Jina, eżempju, għara jina, ġibt miħaj fuq politika. Il-proposti li għan, bżawx proposti li għedimt fuq Il-pajis, għalfejn mhux qed jimxi l biex jiddiskuti way forward minn flok nipruvaw nerġgħu nqajmu rwiefen tal-passat Palma u Joseph Muscat. Ili da. Għalfejn Muscat taħseb jistaq jirritorna għall-politika. Ara kemm nigglorifikaw, għalfejn reżenja. Ejn nagħmlu dik id-domanda biss, mhux ħan qod nidħollok f'ħafna oħrajn. Ara kemm hawn min jigglorifika. Mela x'inhi r-raġuni li reżenja? Għal xejn reżenja da? Issa, il-reġuni għal-ħafna pressjoni interna, għu. Għalfej ta' sepp li reġa reġa l-interess. Ej, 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 reġa għera l-interess. Mux biex jirkab il karu tal-għatandin nismi għaj. Għalfej ta' sepp li jimma importanti, speċa. Nifem, jem ħafna. Iktar ma jedbiet mill-ħajja publika, mux iktar ħajjar speċa. Minix persuna l-inħob nispekula. Minix persona l-inħob għatnajt id diċeriki Pero ovvjament naħseb u Fatma maruf li għawħafna ħafna xnijat palissa d-dejn li jettasal għal konklużjoni li jista jkun jit mm. li jittihdu xie passi fuq Joseph Muscat. Li minna ħat oppozizjoni li mistom li jittihdu. U naraw metħa jasal dal-moment. Imma, met dal so, uh -huh. inti għandek politiku illi l-unika. Show of force, għetta għetti ġiviri. L-unika armati għaw naħsepi, għax inti. Em, -em, -em kollox. Mela, immaġna. Eħan iħdu, imxu -e tlet passi l-qoddim immaġna t-tieħet azzjoni fuq Joseph Muscat. Min ħajkun l ewwel li ħajajt mux sew? Min ħajkunu? Is-segwaċi tijaw. Is-segwaċi tijaw. Mill-lillim kategorija fil-politika maltija sejkunu edin jattakkaw. Ovvijament dejem l-oppozizjoni. L-oppozizjoni. Pero, fl-ħar mill fil-gvern l-lum. Kiku jkollu passi ta' gvern laburista. Kiku. Sawa? Muxek, Min il-Komissarju tal pulizija Jek xie darba jiddeċid li hu għazzjoni. Min edwem. Jek kollox uwa. Għandeg dawn il-rapporti. Id-ditaċ li jisajn biex għal-teddida, tajt. Ejfem, da bħħal. għadni bsaħti u relevanti u popolari. U jek fetli l-kom li tresquni, jena għarak għamand nisqwarajja, nkisser il-partijt, biex nisqan għamel herba. Għallim għazdik il-konklużjoni li nasal għalli għajjena. Dal-istess, għana dik eżempju jħor. Mux biex namel like with like, taġviri, għan zomom distinti, pero għat najt għal-raġuni għal-mod kif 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 jaħseb distinti, però meta fil-PAC, ġi xħet u Jürgen Fenek, l avukati tiegħu illi jinti għajd l il-klient tiegħi l-avokati tijaw, il-klient tiegħi Jorgen Fenek jixtieq illi jixet, pero ser jixet wara il-proċeduri kriminali. Sawa. So. Biex id-dendel il-karrotta. Il-lisma so. jien għandi l-informazzjoni. Sawa. So. Għandi naf l-informazzjoni, għandi l-provi, nishtiq nitkellem dwarom, pero mux issa. Għanna raċħat kun il-sentenza, un tkellem. nitkellem. Biex jibatteġa problem. Mux għet eh. nifridom, pero so. li għet l u l istess xsib il-li jinti d-dendel -il karrotta għaraċ mm -hmm. għandi jena, għan inkik u mm -hmm. ta' tent. Mm -hmm. so. Għadna ħafna dwar xtaħseb inti, dwar Moskat, xtaħseb li u jaħseb dwarek? Jaħseb għal-dar, subtu ma' fil Filli rajtu għara dak tal-bagalji, filli kien jġdwar kull-jummijie. Għarġajt s Jaħseb li inti persistenti. Ma nafx jaħseb fu. I fe muqu, kien minnom kien għalli għamiltek popolari. Kienet mela, fakarta Wara meta għarġajt any għarġajt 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 U dik il-klip ġabda uġibuwa, istaduta tawara, morna biex najdu l-wisma. Eja, għal-dak id-data, biex naġġornaw, għal-ġurnata oħra. U għetlu l ġemma diħla, għalli naħsibx li nista għalli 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 on the beach u kien għalli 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 popolari għalli mentalità, popularity contest ejj, ejj, jgħu n-respondi domandi mux biex tam lek għaxħi s-sebni ġifi, għagħu għakletnaj ta' għalli jgħu farti mill-patologijja tal-klassi politika din il għalli jkunu popolari naħseb li kull politiku li jgħu li uħroċa l-politika bil forsi rritikollu ikollu ħarri razajra ta' ego. Rritikollu ikollu din għalli popolari, għaxek ma' kux popolari, ma' jistax jasal Popolari, minna n-nifissa li għandek il-voti ta' n-nisu. Inti biex tamil differenza, rritikollu, voti ta' n-nisu. Le, ma' inti għadda kifam stess distinzjoni, għattara l-mentalita ma' kollox fuq jorbita madwar il-popolarita. Fiex li jem ġerarkija ta' affarijiet li għanna għadhom importanti għalina pala politiċi, li tkun popolari għu minnu. Imma jiena mill huwa

Jien jellu l-wihet, jek nitfa post dum naħseb fu, għaw nid-diskuti ma' diskuti bet jafu, speċjalment għab mirjana nħob nitkellem ma' warx xtaħseb ġili ma' x'taħseb fuq fu, jkun undum naħseb fu il post, tal l ekċuċata. tal-għal ritrat, ma' l-kelba ma' pippa, jgħu kella bil-kafe fidejk, bonġu, u dawk jisplodu bil-likes, jgħu il-happy birthdays, dawk jisplodu bil-likes, ma' meta' t ħaġa ħagħa ma tax jep, tajjeb, mux dejjem, Imma. Jina l-kontrast, ra? Jina nasab li insomma, oh, le, Marija x-sabiħa ħafna iktar minn dispieċna. U t-tifla u U tifla ma tifla vera nil-limita, zewġ Mini xertu x-centella jiktar spieċta. Min Mini il rekord t-tijaj, kux mis sir jommi u l-kelba. Min xertu. Fil-perdi jistaxħom dej. Interessanti, eh, kal għal-fej, għal-fej t-rezon għadha l ek Fl-istess xin, il-mod l-algoritm kif jahdem Facebook, jek inti t-tfaffariet li ma l-ek il likes mux set murtajjeb. Ġiek inti t eżempju, mal-kelba, r-reach il-mod kif taħdem l algoritm Facebook l arada dat jitfa' kontenut tajjeb. Mela ibqa' tellaw fuq il-Facebook ta' fuq il-profil ħaddieħor, ek taħdem il sistema ġviri hemm din il-popolarità li għandek bżonna fil-ħaġa' parti jekk l-iktar ħaġa importanti f'da kollu. Jekk jien għamil biċċa fuq dad-dokument u light fidi biex għamiltu. U tfajtu u ħadd maqrah: l-punt tagħha. Ma jekk inti xi li jsegwuk u inti qed tikteb fuq xi ħaġa, ħadd nagħta priorità nispera. Għas jew jew tajt ara dak qed jgħid punt tajjeb, ħa nara U tkun bnejt relazzjoni mal-udjenza, l-udjenza tkun imdorri li tisma' dak li u għalaqas dak li qed tajt. U kif għedlek fil-bidu kif jagħmel dal-programm eżempju, dal-podcast. Kien hemm numru ta' nies li kont naf minn huma ma kellix tagħhom. Ġewwa hekk, tisma' l-podcast u tinduna kemmi kollom karattru u kemmi kontribuċxew. Mux Joseph Muscat bis il nis popolari? Mic drop. Mela, ok, id-vidin taħt li li u duwarek li jenti persistenti? Ma xoħu għast bija, fem. Xtaħseb li jaseb li lan tijak u għas per eżempju. Għina li faċli l-verita. Għalija, maħsibx li għara ekku u jara dajrit jikxifni. U taħseb li jaħseb li li kiku inti tkun fil-pozizjoni ti għaw, jow li kiku pozizjoni ta' poter u koll bil subajk bajk, li kullħat kollot? Ma Ja' Jek id-dik id-dinja ti għaw, naħseb li, għaj minor l-istintu man, nemmen li dajma jek

U importanti li t-diskutiħax u emblematiku ta' l-kultura fejqera. Meta' l-kultura kollha ċertu idoli, dak u riflessjoni ta' xiex ta' ti' importanza l-kultura. Għan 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 ta' għan relevanti għan ta' diskussjonijiet. Parti mill għan għan ma għan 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 ma għan għan kif għan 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 Tewa, il-fenomenu jizist, il-fenomenu jizist. Mos t ta' kriminalita organizzata madwar id-dinja, naħseb, fenomenu t-tkun. Zgur, zgur, li jem, dik il-kritika xissir. Pero, il daw l iskantri kolla, pal tal-vajtils, mm -hmm. li jom l-konsulenzi minnom. Tewa, li teħġ din il-ħajja l-ussuza bil-fiddikjerazzjoni bil tal-parlament kwa zjib għaw dejjem l-istess. All right? Il-li kollok mm -hmm. il-membri tal-familji jiddandnu mm -hmm. bit-tuqo l-imma ħafif. Eh, sewa, Da' l-eżempi tal-politika. Minn. L-eżempi tal-politika. Pero, bximot, Joseph Muscat, jistfa status, 3000 likes. Sejħilna u għahna nġu għalfejn tiġri dik il-għalfejn tazisti, jazis dak il-fenomenu soċjoloġiku, u għaxa ħaġa li tritu ma Ma nistax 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 risposta ġolfu, fuq, għax minix minix, memx risposta l-opinjoni ti għajjina, xsepp jena, illi għandek element fil-kultura ta' pajizna li konnet najdu tribalizmu, il-blu u l il illi Joseph Muscat kien il-persuna li għara 25 sena, tella l-partit laburista fil-gvern, Mm -hmm, mm -hmm. sa kif xiex u kome diskutajnih l-għu, għu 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 imma għu għu data għu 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 kbira. Tnej, sawa, u rebħa kbira. Iġvili da, inti tħossi wara 25 sena, allora u ma jibqaw dovuti għal. Jena ma nemminx fija, li idoli, għanzi li nidolizzaw persuni fil-politika, jena ma naqbilx maħħa, għaxu bnidem. Tamlux Sowa, ġi hemm li fil-politika, mela le. Imma m'għandix dak il-persuna nagħmlu alla. Kif ħafna fi drabi jiġri dwar personalitajt fil-politika tagħna. Sowa? Kalt of personality ma bil-Malti. ija xi ħaġa saħeta ħafna fil-politika tagħna. U Joseph Muscat kien vera jaf kif din jinvoka uh, fin speċa li miss parti mill-anima maltija uh, illi tibqa speċa kważi kważi nħos in, nis jorbtu tu self-esteem taħħom ma' Joseph Muska speċa u Joseph Muska speċa jisiru ħagħa wahda. Iman insomma, ħana d-dujsa għal nkomplu fuq il-pek. il-ħobza tal-Malti. Il-ħobza tal-Maltin. Menant il maypole Zul Vinja e kapriċi baja bram ġewa għawdex għallif jen ġobniet laħmiet imbejet kifu kol u jgħat mill whiskies favoriti tijaj il-ġeriko tal-Los Distillery. Idħol www.viniacapricci.com Ma, fumajt minnom, inti Ġifu ek il-kap u għallek isma, enti ħatkun dak li ħatmesġi l-Pek. Għalfej taħseb li għazel li biddel il beppe u jitfali l-ek? Nifem, naħseb, kienet kwistjoni ta' strategija. Fil-fat, il-kampanja tal aħar elezzjoni tal partit kienet il-li jisma għanna l-esperienza, għanna deputati ta' esperienza, pero kol kienem il-bżon tal uċuħġodda ġodda. U naħseb anka across the board fil-distretti wer anka il-vot ta', -ta tan-nies illi kien mm hemm dan da da il-laċċ għansi se jaħlu hekk li jkun hemm mentalita' mentalità ġdida, però mbagħad ħan nitkellem jiena li ġej pala dak il għansi se jaħlu parti mill il-ġodda, mm -hmm. Alla ħares ma jkollokx nies ta' esperjenza li ddur fuqhom biex mm -hmm. ċerta proċeduri kif issibu, kif isiru, <im> -hmm. ċerta ma li inti ma tkunx taf bia fil-regoli ta' regoli insomma fil-proċedura tal-affarijiet. L-esperienza fil proċedura inti konta faħjar minn Beppe. Ne, kienet vera evident, ti poħem minnom fuq di per eżempju meta ta' ruling. Konra Konrad jiena jina sejl barra ħanet it ruling. U dakħalli jitla Meta kieċ kembri għallekina għammur nitlop ruling? Ma nafx Konrad kienx deputat, pero dak iżmien. Tinsiex. Le, le, ma kienx deputat. Ma kienx deputat, ma lebdax. Le, ma nisċert, naħseb kienet il-leġizlatura meta kien jgħat fil ma nisċert. Aħjerni il-bitċa. Aħjerni ċekja il-bitċa. Aħjerni ċekja għad Mela bitċa Jek mux ser bar. Sewa. Pero, u koll, ħassajt li kont meċi ħajar minn Beppe. Inti, kienet ħafna ktar koherenti l-affari. Stil, Stil, u koll. Stil, mux bistat meċi, jgħan kal membri fil-komitat. Mux mux il-kap mażilx li biddel dirin karabot bis. Biddel il-mot tim kollu tal-PAC. U fl-istessin, u diw ukoll osservazzjoni, it-li tal kienem Abel. Abel kienem Beppe, Karol u Ryan. U t-li tal ma telaw, fil-parlament. Għiri, ma kienix kristjoni ta' dawk matela u xmelaħan ħambiddel. Lej, le, mux, mux, biex ħa mux il-punt li namalin, ma naħseb, naħseb, dan il-moħka elettorali Sempliċement jina notajt, bħala b'nidem li joġobni l-arfin li għetni provani fem xaħġa, biex ta' meta kontet nara, meta kellet biex bebbe, kinnit tġi frattarija, tġi kontenxis, ħafna, ħafna ta' ma tarax il-Capital One, jina minni xek, kinti ek, da' kinti, għahjer, millet kum merċenarius, għahjer, kunem ħafna min dan il-kontenx. Kontu kell il beppe kontu ta' id l-isma, bro, barra kifat il-karma di situazzjoni, forsi nismaw xaħġa. Għax kidi fil-grupp parlamentari, ma konċ fil-grupp parlamentari, jena. Għax inti sadak ma konċ. L-axħar elezzjoni, انت دين لا ولا جز لا دولار ديال ما تعرفش كاين شام شي يعني special. شي اكثر من اللي هي جول ثيرتي هذا عنده جوهري وي يو يو وايز وايز بيوند يور ييرز فور اس يالك تنغاناني اذا ما تعرفش كاين شي كون ام سبيش كاين شي ام دين دي الشو اه الشو لي بيبي كالما لا فاريتي ارى انا لك ارا اللي صارت في اللجزلاتورا بريتشيدنتي نحسب لك ان شو امبورتانتي وكل għax di uħra, l gas ma bediġ di leġizlatura, ħana komplejna l-istess investigazzjoni, l gas beda propja fi zmin meta beppe kienet imexxi. Sawa, fl-imkien ma kero l li għamlu xoll l-ġda relevanti fi zmin telezzjoni kullħat timmuħħal fi s jibda l-PAC, għajja għan segħu għax tila jiexet kon Mitzi u jġib skuzax ma jietlax u daw l iskużi kolla, għax kemmel darba tela. xili stil, per naħseb stil

minn bat meta tħaltin fi Na Naxsab, here you compare like with like meta toqra pl elezzjoni Ma fl-istess jien ixxi li konta t-tella inti, li kena t-idru daw fil-verita, the stakes are very high, speċa dak li u ma edin emmek, ma nasibx li kienet xi atmosfera rilassata li ħat għabdu t l-pina kalada, taf kif, ġiri, ċert li ma kien hemm speċi dan il attentat konxu isma l aħar pieżis kienu a kakofoniċi. Bħala għamel l-armu tiegħi biex inkun dirett. Però ma nkunx dirett b'tali mod li dak li jkun għal minnu dan id-demonji li mhux sejħan lilna naħdmu. Għajlek kien kif kif isni l-mentalità Sa forsi jista' jkun ta' ġenerazzjoni u ta' għem leta, ovvijament, bejni u beppe. Għemma ma forsi dik il-politika antika li u id biet għal ed nizum. Ma għagħen, għem ġenerazzjoni li għan barra trid dik il-politika. ċi għem minn li li jisma għalfej ma tkunx aktar, tat takka aktar il-mot mhux Għax mux derin. Ma derin jgħamil dik lażla based on a value structure. Għirinti derin jgħajt jisma jena mus sanamelek għaxerit ċer. ċinnem, men li jekin għan saqsik, u inti minti t rispondi, jenem la sinjali għandek xtaħbi. Jekin għan saqsik għatot t-tħakli, Ma sinjali għandek xtaħbi. Jekin għan tik dokument u d-dimek. U t-tħakli minn flok t-rispondi, jenem jow tajli ġaġa differenti. Ma la sinjali għandek xtaħbi. Jina, għazdiki il-frame of mind tijaj. Natik il-fat. Għandek il-ċansu l-ħin kollu, għandek satej. Eja, u spiega kif dak li jtnajlek jena, jek nasal ġaġa, għazawa, Ma l-istoria li jett najd l-ekjena, l-fat li jett t-prezent l-ekjena, ma jamlux sens. ma? Mandek il-ċans kollu. Jek għat tħakli jek għat kif ġara, dritt li ma nir-respondi, r-reċni nir-respondi. So, għanaslu? Ma nafx, naf li jett tajt li speċa em din il-diverġenza fi istili pero l-outcomes ta' dawk l-istili. Bixa jiena nista faċilment najt li mawt kam jien nipreferi. U anka meta kont nitħaddet ma' nis illum kien hemm il-pek il-madonna madonna jisont falżari il inkollu jagħtu jitajru ma' xurxin. u ma' iktar adulti minnek mill-ġenerazzjoni tiegħek. U fl-istess ħin kull għanna zewx minuti la fart id-deġenera f'batti bekki. jinnem nemmen eżempju, għanati eżempju fil-programmi tat televizjoni mal meta jkun hemm id-dibattiti. So, wa, meta jkollok politiċi, jett jimbħu lej u ma tibdix tifhem u jħet fuq liħor, xed minna. Per jek inti għandek il-ġon, għandu ċans kollu li jispiegaruħu, waqaf, forse kiremx fit-tsi kalem, għalaw, pero mbat naqbessu najtjina jkoli hinkol l M'a Mux ħahjar namel dik il deċiżjoni Il-kazin dal waqt fuq go-to kis fejnti il-ħin kollu biex tamel l-statement tal tusku zani bro, ma jena kapitalist, il-tenfendi għal-rasi, l-unika li nistanas għal mandiġ il-PBS wara mandiġ u rrit Fuq il-go-to kull narta mill mil april Eba' jista jkun eżempju l-age group l-odjenza tijak. <laughs> Mux mm. iktar l-ġenerazzjoni tijaj? Jista <speaks> jkun ekk, kol il-politika t-tavolvi. Għabel kif kien il-politika innaf, Qabel fi żmien meta jien qasbis kont għad niħsu. Jo, ħaġalin poll fuq il-page. Min mexxa l pat laħjar. Michael, eh, eh, sibtek għal tiegħek għat-targetu għad jistieq tajli poll Le le nafu target il l-udjenza ta' għandna għadej għax li il-biċċa kbira ta' nisli se 25 45, imma pereżempju lun kont qed il l kien hemm waħda mara li għandha in her 50s biex li mhijiex demografika tiegħi imma l tħalt il growser ukoll kienet tisma' podcast. Eh, il-demografika għed t-twessa. ta' fasċinani, eżempju, aħna naħsbu ħafna tal-ġenerazzjoni ta' għana li kullħat jgħat fu social media u kollox. Jena dejjem, mommu missiri ta' tal eżerċizzju nħob namlu, mommu missiri mandomx social media. ċi daw jibbazaw television, radio, u xiet munnis, u gazzetti. Sawa, rarit nċtara gazzetta d-dajt ġviri, ma' portals, news portals, mek naslu, ommi, le emmek emmek u koll il-messaċ differenti kem jasal jew ma jasalx. Illum qed nibbażaw ħafna fuq social media. L-lumet naħsbu li kulħadd qed isegwi social media, parti mis-social media tal-għalek full feed li trid u l likes tiegħek Ma dik oħra affaxxinanti, jekk hemm hawn li jsegwu mezzi differenti ta' messaġġi.

Le, social dilemma u dwar Facebook. Speċa kif jasmu l-algoritms ta' Facebook u daw is social media platforms. Miħor ta' Cambridge Analytica, ma' ta' Cambridge Analytica mux the social dilemma jismu għandu xie sem isem, isem differenti dik storja ta' Cambridge Analytica. Da' l għabta' anka kienu no ġew Malta, eh? Ta' Cambridge Analytica. <laughs> għax kienu ħbib ma tal ħbib fiex kienu business partners ma tal Henley Partners na li u ma kienem xaħġa fuq l-elezzjonijiet u koll, u s-sejzbal, jolle. E għan kienu n ma għax nġemmi skuotat, e ma jektaqraw Murder on the Malta Express ma xajtux. Ktib ta' Dalija u t-nejmin nis-ohra, ma' Italjan, dak li kiteb

O... Suburra so ta' Karlo Bonni. <laughs> Kont jgħat il-counting call. U mm -hmm. niftakar kien fil-referendum tal-dwar il-kacċa. U mm -hmm. kiena, ovvijant, kiena, kon dak xorta kiena il-partiti għet jaraw il-voti. Għadha mm -hmm. volja ma kienieċ kwestjoni partigġana. Mm -hmm. U da kien għawihet minn tal lejber inti djem ta' ħabib, mi għawda, jizzak għax ta' ġurnata mi għawda, ta' fi ċelebra, s-sat ma ċelebra jtijen, imurri ċelebra, u u ta' ġurnata da' u xorta t-tekki għal-voti. U niftakar, da' biex nitċajta, biex nitċajta, waqt tal-kacċa, etlu istra ma' nistax nirbaħ, wahda jena, etlu la' tal-konsilli, la' tal-MPs, la' tal-ġenerali. Laqqas li s tal-kacċa, għatlu xina votajt kontra l-kacċa. U kif għatlu, għek mi għawda. Nessa kollox. Għal t-tajt illi votajt kontra l-kacċa. Għatlu, tipo għe, u f'daqqa wahda, imman għala dal-ħessi li għekki. ċtibta ħesil? xkienet il-risposta tijaw? Le, xkienet il-risposta kienet mux biex nitwad fil-kwistjoni tal-kacċa ta'. Eh, le, le, le.

Saqsejtek jekk kienieċ parti mill-briefing special il-parti tal-ek isma' l-aħħar li kellna bro, kienu naqra Storm music li importa jekk iżom naqa Għansi, ordni Anzi, ngħidlek kif kienet. Kont meta l-ewwel l-ewwel mhux fil filiġi, l-ewwel botja tal-karigi, kont mort dar ċentrali, tħadd l-uffiċċju tal kab għal li natik il-chairman tal-PAC. Ta' kien membru jew chairman. għalli le, le, chairman, chairman. Niftakar ħat, domt biex id-digestata, ħat lu ok, għaxin tħoss sens ta' responsabilta li għatmandek, tajt, bħanajtek, meta ħat joffri kariga karrega bħal dik, responsabilta, ċipekek, għaxin kħi illa.

Ma nafx il-terapista għax l-kontrast. Vera? Għax l-ħjar, il-self-esteem speċa ġo. Toħx fuq, ma nafx il-kazz. Toħx fuq. il Ta' il-legali, nasa' għal, ba' Ta' għal-fax. Ta' kif ta' psike personali ti għaw, ma' donna postiet mur postijiet dil-konverzazzjoni. Imma vera, għax fl-ħar mill-ħar biex ta' il-tritli il-sens ta' x-valur għandek int.

Eh, um li nkun a għalija. Yeah, humility. So, I'm big on that. Kafe? Thank you. Thank you. Thank you. thank you Grazie. Thank you. Anz tal-kafe. Shna al-mshandri tal-kafe? Ma bta' kun treshid ta' kafe na tasbir. Un hobb hofna l-kafe. Ta' tasal kafe, għatma bas li, ta' tasbil kafe. Kafe chocolate minta.

inti għandek din il-kapacità naħsbuli li inti tkun il-chairman. Inti. Għasabġi għamiex kon ġurnalist u kolġan. Naħseb il-background tijaj. Għawax, għankax inti avukat. Avukat, u għol U għallura speċa għandek ċertu esperienza li fil-orti speċa t din il-xorta ta' jista jkun li naħseb, naħseb li jek. Konverzazzjoni inkwerenti. Għagħen, mux li li t Ma saqsejtux għal-fejjien

Għax inti t-tirrin l-memoria, t-tittħol fċerta A parti li kollok dokumenti fuq dokumenti li t Le, fija bieċa xoll. Ma' n-mix kapacin għajdlek kem, ma' nafli uħodli, Ovvijament, dejem tenkju l-familja li jifmu meta kollin nervi, jifmu betan kun xoll.

Kultant jamela jamela diffiġ l ħajja domestika, ħajja familjali. L-għare, meta t forma ta' babil, għan seħela, għak, għaxin niskul fej, jarawk, pala tal-PAC. U d-għem ta' bat fuq ek. Eżempju, sissa. Ma sissa d-għerin karabot, politika PAC. Le, Santa Fenera. Orre, tla' la' Emma, emma le, apparti, apparti. Di konġur l Apparti ċajt u o, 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 di ħażin il-politiku mux politika biss. Ma xikultanna għaf kategorizzazzjoni. Eżempju, John. John mux podcast biss. Ma għal-publiku di interessant, di naħseb ħafna li ħafna għafna personalment għara. Għaxe għaxovjant jgħandi għandi publika, personaċ publiku, l-publiku jgħafni għax John dawla farid, u hemm John tal-ħajja privata. Li. Speċa mandiċi interes gbir l-nis ikun il-dalġon. Bixa, nħos li jena jena l-persona publika u l-persona privata, ħna si ħafna. Pero, dak li dak li u dak li dak jena, għandi ħafna speċa identitajiet. net... Zom, il-ġurnat li t ħafna f Imma għandi ħafna dimensjoniet għall-identita għati għaj. Jena, mis-sir, jena il-raġel ta' Maria Brown, jena eben Frances Mallija, u Salvo Mallija, u meħni mifsud. Daw kuma, apparti, s ma' għandi ebna interess li l-udjenza tkun taf, dakil. Pero trikka mela u ma' jkollokx zoċ personali ċe trikki, jekk inti n-nis ħanna t politika għazlu biex tkun dak il-persuna, mhux t fil-politika u s-sir persona, jina biex l-kamera. Li tkun interament persona. t jina naqbel miħak, l-ħajja privata, ħajja privata, u ħajja politika, ħajja politika. Pero ma t-iċ ma t turi ma t turi Dik vera. Nisħabbuka Komplikata, stran. Dik vera komplikata, dik inħossa ħafna illi għax inti taqdi ċertu funzjonijiet differenti fis soċjetà sewa, jekk jiena pulizija l argumentu man mbagħad ninsa l-uniformi id-dar u noqgħod imbennan il-baby. Min dak il-bniedem li ħaj nipprova naċċetta l-autorità tiegħi, għax għal u wkoll. Dawk li switches

اههه. There are dimensions of the number of human dimensions. اللي اكثر حاجه انا اللي اكثر حاجه نحطها الادوار هي البسيكه تاع البني ادم كيف اني مأصمى كيف اني مأصمى بال داك البني ادم وكونشد ما عادلوش فيها ما عادلوش فيها اش دار دارت الله نتكلم فيها. مرة. املو درن كارابوت يو ازول درن كارابوت انت سميت لي انكي اش speċa kien wasal l żmien biex il-Partit Nazjonalista jibda juri ċertu uċu hektar ġodda, hektar zaswa. Mentalità wkoll. U mentalità, u mentalità iktar differenti, ġdida. Dak parti mill strategija tal-Partit Nazjonalista li jipprova jqarra piktar zazax lejn il-partit. Għallaħres partit politiku ma zazax miħaw. ċe, eżempju, Għagħen, għetni t fuq il-teorijat jħiex ma' konċ mit ta' strategija, pero jekk jina ħan uħroċ xaħat ta' 30, u uħroċ xaħat ta' 60, naf li dak il-xaħat ta' 60, il-mod kif naqxitu u l-ħajja, sa' jappella aktar l-Age Group, l-Age Group ta' 60 u li xus li t-kellem fuqom. li għandi 30, eżempju, naf xieġi firri di kollok l-own fuq darek il-ġenerazzjoni t mandomx dik il-kwistjoni, jina naf xieġifiri, xoliet tal-lum, il pressure il-stress tal-lum, kif t-tibbilanċa kollox, il-ġenerazzjoni tommu missiri, ma tanċ. Again, social media, u kollu għamel laba, t ta' kif immexi social media ti għajjena, kompert maċħat tal-ġenerazzjoni ta' missiri, u għad-differenti, u l-probabiltaj, illi għom jumissir, eżempju, morru għat-tendenza li u xaħat li jifem problemi taħħom, għax dik il-politika, għat-tivvota li xaħat li jifmek. Għawa, għalla ħares fil-strategija tal-partit taħna. Inkun skorret jek najt il-li fil-parlament il-lum il-ġurnata jider li jem miktar zazax? Naħseb eħe, miktar zazax, parlament ikbar. Sewa. Le, ma bħala proportion li. jek mux Jak mhux se żbal naħseb mill-iktar li speċi mal-ewwel daqgħ'ajn ngħid għan, lies li turi lil ġix naħat. Sori? Li turi li lġix naħat il-votant irid jelleġi ġodda. Meta jien kont il-Partit Nazzjonista jiġġeddet naħseb il-Partit Laburista għal raġunijiet differenti. Però kien hemm nies li ma jivvotaw il-Partit Laburista u daru fuq kandidat ġdid għal raġunijiet differenti biex ibiddlu.

il-team il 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 politiku. Mm -hmm. Imbat, għal din il-raġuni, ma li naħseb kien hemm fi għal-għaj janduru fuq l ġodda. Li dik il-fazzjoni mm -hmm. li d-dajem tikber fazzjoni għal makera, kera. Pero għandek perċent għal kbir d-dajem Tanis tikber Tan jess li għataw album mill-li jemxuħat fil-partiti mm -hmm. illi jirsta jirraprezentom sewa. Eh, fil eh, u preċizament emmek xtaqt immur fil-feritax, u partikolarment fuq iż-żaz se peress li inti palmettajt inti il-fejqiet inti fil-ħajja mm -hmm. palessant iż u għallura tista forsi bximu għet tifem iktar il-dispozizjoni taħħom politika soċjali, l-ambizjoni u l-aspirazzjoni taħħom xinuma. Forsi tista eh, nistaw niddiskutu naqra għalfejn taħseb li aktar ma jmur għan eh, iż-żazax għed jahzbuli l-politika jgħar relevanti. Tem diffiċ li nsolvi, fissens mux t-solvi, mbżon li nsolvu għabal. Mbżon li t-solva, imma diffiċ li li n-antik il-risposta. Jena, xlif il-li. Għanajlik, għanajlik, eżempju, sħabi, għax mux għammur fuq xoħat il-li t-il-taqam fil-politika, xjaf li fil-politika. So Tsawek jiena winti t-kellimna, eżempju, ssa, għaxin fil-politika. Però emm sħabi, il-li ma jgħafunix pala fil-politika, jafuni kif jien Ma dawk titkellem ħafna hafnik bot onest, għanzi mor onest, għax dejjem onest, pero m'għandhomx il perċet, li trajta fil-politika, jafuk bħala qabel. Min mill-vajb li nieħu minn dawk it-tib illi jisma' jekk ħadd tidħol fil-politika ħadd titħammeġ. Sewa. Jekk ħa tassoċja ruħek ma naħa jew ħa ma naħa jew ma' oħra, jew ħa jew ħa Jekk il politika kollha kemm ila kera kera dem juhurġu l-iskandli, mela għalfi għandim murni f-vota. Jowin kella l-ar, wahda u l-iktar mux mux l-istess. l-istess. All right. I mean, dawnu maftit li t f muħħis, s naħseb għem raġunijiet oħrajn ta' il-reputazzjoni naħseb tal-politiku. ċetta għamlu ma biex it-tejbu għal-reputazzjoni? Leġajna fuq podcast ma' ġonno. Ġi reputazzjoni tal-parti. Le, għara, reputazzjoni tal-parti, reputazzjoni tal-politika għat nitkellem. Sewa. Għax naħseb li l-astenzjoni fil-voti, mux fuq naħa waħda. L-astenzjoni fil-voti fuq il-politiku. Ed, ed, u dini interesanti għax fl-modi. Li nemmen li għal-favur. Ta' għanna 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 l li jem, id tħos li jem opportunita. li jem opportunita. Għandek niset jajdu l isma, jiena minn għet ma nafdax. L-oppozizjoni, għajmin, sissa, ma jafux l-oppozizjoni, għanajtek, tlet kwarti minna, għatma konna, għanajtek, tlet kwarti, għanajtek, tlet kwarti, għanajtek, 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 Ma jistawx naħseb in tu ġudizzju fuqna ta' kif inkunu fil-gvern, għat mm -hmm. ma rawna nizdu fil-ground, għan sejja hila għek, so, mm -hmm. naħseb li kbira mm -hmm. ta' nis. Billi jajdu isma, ma nemminx, ma tama fis fil sistema politika prezenti. Mm -hmm. Pero di tista ta' s soluzzjoni taħħa, revamp ta mm -hmm. politika, il sistema politika taħna, għot nitkellem sistema politika, mux il-mod kif nivvuta, u taġvi. Mm -hmm. e, nitkellem fuq il-parlament il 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 kif jaħdem, għet mm -hmm. e, nitkellem fuq il-li jinti ma jistax ikun ikollok, għan ha naqbat ma pac kif jistajkun, ikollok ministru, fuq dinnaħa, għet e, jistaxi si id-domandi serji li l-sihbu li kien miegħu mal-istess mejda li ħadik id-deċiżjoni. Mela jiena u inti morna ddeċidejna mbarra li d il-mejda ħadkun tkun kannella. Tħalna u ġew, jiena qed nieħu rrowl ta' dak li nagħmel id-domandi. Inti trid tirrispondi għax inkont il-Ministru responsabbli mill-imwejjed, għedlek tista' tgħid li jien tal-fejn għażil din il-mejda tkun kannella u tgħid li sieħbi mhux hemm barra konna. Ekki u taf min huma l-pajjiżi li għandhom l-istess sistema bħal ta' Malta fuq dal-punt biss. Il-Gana u l-Gujana. Meta tmur apparti fil-PAC, fil-komitat tal-Commonwealth tal-PACs. Meta tmur embarra, u t-skellem fuq sistema maltija, kompared mal-PACs ta' dinja, għessat naqbat mal-PAC bis. Xina s mal-PAC? li jem problemi jektar fundamentali, pero għalik. Dix ta' li jem membru uħan għalegali għonek, membru fl ezekutif l li t d Il-ministru. Il-ministru li fil kabinet li qed jistaqsi domandi li l ieħor li qiegħed ukoll fl-eżekuttiv fil kabinet ma tagħmilx sens mhux dak l-iskop tagħha. l iskopu li xi ħadd fil-Parlament, fil-leġislattiv, aħna fil-liġi għandek is-separation of powers. Okej, ta' Monteskie għandek dak li huwa il leġislattiv ġifieri il parlament biex wara L-eżekuttiv il kabinet u l-ġudikatura. Jiena nemmen li hemm il-raba pilastru tal media nemmena ħafna. Ir-raba pilastru tal-medja. Allek, libla partiċ ċajd, vera nem fiha. Il-kontabilta, għax meta daw it-tlieta jersu fixin ħafna mekk tiġi problema U naħseb aħna għandna nċest si. Aħna l-eżekuttiv qed jifforma parti mill-leġislattiv ħafna. Kif kif aħna mbn. Kif l-istrutturi tagħna ma mibnin, partikolarment l-eżekuttiv u l-ġislattiv. Il-ġudat magħruf. M'inqima, hawn legali, tant fil-politika. Hemm' problemi kbar. Però parti mill-mod kif naħseb nistgħu nġibbu l-politika, kif qed fil-bidwa aktar eċitanti, aktar relevanti, jekk inti ju spice up għan sejħi lajk. Il-politika ta' mela aktar relevanti għal dak li jemmen barra, għax inti, tit engage ma' l-udjenza tijak, tit titkellem fuq affarijiet illi verament għetuħossu n-nis, mela għamela b-mod illi ħat tasal il-komunika, għax għal xejt ta' mela dak il-xol jek minti ġet il-komunika. U ija, nemmen jena, nammetti għamil ġat, naħseb hija parti minnu tal-partit tagħna li għandna bżonn investu aktar dwar kif jasal il-messaġġ. Sewa, il-mod kif tikkomunikaw. Naħseb li xogħol isir, jiena nemmen li xogħol isir jisir sew. Però l-problema hi li x'ek tkun parti mill-grupp fid-diskussjonijiet li jsiru tibda tgħid il ladak il-background tiegħu kemm jagħmel sens kemm jien minix kapaċi nifhem dak il-punt ta' tifistom jitkellem hekk għax ma konċet nara. U dak is-sabiħ tagħha. Però mbagħad naħseb illi nuqqas ikun Fil-mod kif inwasluh, m'għandniex il-ħalhom li problema ta' communications qed tgħid. L-isfors isir. Alla għal għax ma jsir l-isfors, però. Mall-isforz- mhux biċċett lill-isfors, lisfors għandħel suffiċjen. Ma tistax qabel il-risorsi tiegħek. Mal-risorzi, ta' min kontrik. Ma nistgħux nqabbluhom ir-riżorsi. Irridu nifhmu. il limitazzjoni ħażina ħafna u għandna nindirizzawha. Il-limitazzjoni li għandha oppożizzjoni ma' Gvern u mhux qed nkellem issa nazzjonalisti Laburisti, għax qabel, kien l-oppożizzjoni sowa, laburista. Il-limitazzjoni li għandu mela, jina u inti għanna dibattitu l-lejla l-parlament. Jina, fil-odur t-mura li għal mura l-orti, mal klienti, rrit nara n l-uffiċju, għandi xol jħor li rrit intella, un li t l-parlament l-erba. Sawa. Inti, li inti ministru, għandek il ministru sħiħ, għad dispozizjoni tijak li ti l affarijiet għandek il Għandek bis. differenza, li targumenta ma xieħat li għandu rizorsi kolla. Id-dieta jtem nuqasta equality of arms. Eħe, u mux biss bejn il partiti il-gbar, mal-partiti partijt il ħankun Ġifir għankun għankun għetin kun għabel ma naslu għal kifet waslu l-messagġ u speċta il-problemi kolla li għan kajena nara bil partiti tal-massa u bl-inkambensi u b'dawla l kolla. Nishtiqni nibqaw naqra fuq il-punt ta' kif li hemm dan il divorzju bejn il-ċertu kohort ta' soċjetà u l-politika. U hija xi li qed tidher issir dejjem aktar rapida. Huwa fenomenu. Kont sepp li fi żmienna ħaniġu hekk f'punt fejn dan il dan dal-eżodu ta' zazax mill-politika Maltija. Mhux qed tiġri Malta biss. Kohra, Ma' mux eksaq sejde, kontaħse f-fistenz, għax jena d niftakarna na' najdu, u li d għanibqaw pajis, l-lisqot kif jivvota d-ded, enti inti, imma ċarament, da' dux il-kas. Jindjem kont, nemmen, għanajtek, u naħseb, u nishtiq, illi kien ħal-ħanaslu fi izmin fej ma' nibqawx skont il linja tal familja tijak Ma' nibqawx partiġana. Eħe, imma, mux li ma' jimportax.

Mhuwiex l-format, għax ma jinteressax, għallura automatikament jastieni. Titkħen għafu li ma jivutax, mux fuq tajba li ħares li għal ewwel għat li din opportunità fil verità Għax isu il-daw li huma diżinteressati, naħseb ħaj il-klassi politika fl intereta tagħha, li tejb dak li Gvern, gvern it il-floating voter. għal as-jienek nemmen. Inti il il-hardcore, għu hardcore għu Pero il-floating voter nemmen jena u għadak il ħajja li ġi gvern. Sawa. Issa, fl-MPs, mux għed t-tkellem għal-ġenerali, għalek għed t-tkellem għal-ġi għax MPs normalment u te uħra, u vera il-li ma jkonnix turnout bax fl-elezzjoni li ġejjin. Il-servej zakat juru. Ma dak vot vota no confidence vote in compass dak li titkellem fuq dak li titkellem fuq li ma jkunx shame voter turnout bash jay mill fat li ma tash l li idea li no confidence vote ma tistax titfaħħa tash no confidence Għandek min ma jemmenx eżempju ħammaru l ċentru konsil lokali em min jaid lek isma jiena alfejn andem morn tal konsil lokali meta dan inkelmu fuq it-toroq il illum ħadhom infrastructure Malta. Jekk jien ħankelmu fuq il il illum ħadhom minn Malta, jekk jien ħankelmu fuq il-ġbir tal-iskart, illum ħadhom ir-reġun, m'għadhomx tal konsil. Jekk jien ħammur inkelmu dwar il-knis għandek proġett issa ta' saba' kunsilli li ħadhom il-Ministeru tat-Turiżmu. Jekk jien ħammur fuq ċerta partijiet fuq ambjent, għandek l-ambjent Malta li ħadet over ċerta ġonna da kollu. Għalfej għandek kumpartijiet ġbif din. Għalfej. U jiena stess waqt li qed ngħidlek dakollu, qed ngħidlek illa xargument dak, u fil-fat fil-politika, uħriġna dokument waru, għalfejn ma' nix immorru għal-sistema diċentralizzata. Għalija l-elezzjoni tal-Kunsilli, għen, x-nixtiq għandat kun għazla bejn min fl-axħara xar snin li l-poteri tal-Kunsilli jt u biex tin titmurant il-Ministru. U t-posti grazzi u prosed ministru. U għandek min, et li le, eja morru l-iskop oriġinali li għanna kunsil lokali. U natu, l-ura dawk li tiħdu, dawla li semmejt l-għu l U natu forsi aktar, nemnu aktar fi skop decentralizzat. Għamorru għal-elezzjoni fejn għandek nis li et mux ħanirġan uħra ċaċ il-kunsil li ġew relevanti. Għalfej ġew relevanti, eja jajdu għalfej, eja nistaqsu Il-ħsib kritiku pajizna u ħana ħalliftaħ topic fl-edukazzjoni jissa. لمن لي ينقص هفنا ينقص هفنا لي في الفيريتايت انت يناسب لي الكونتراس ياكوش ياكوش يحسب كريتيكو في لادوكاسيوني تاعنا مش لادوكاسيوني ين يناسب لي لي الحساب كريتيكو في البايس ات جديد ايفا سوا ايفا اسا ال او لي الكلاسي بوليتيكا ادم فهمتش كيف تستا تنجاجا مامهوخ اللي هو ما فرم اكثر كريتيكي. اجريد. وما... وكل تانتي هوسو اش يقول لي الكونفرزاسيونيت li jisu naqfdaw il-platitudnijiet li meta ta' kollok ma ta' kun e, sa' ċertu warfin tibda ta' jtniħk bija di pantomima, daw e, biex ta' għetikħelmu fi slogans so, u ma niflaħiex. E, Umbat e, ma imma naħseb il-partiti. Il għandhom din il-problema illi uh, tul, tul izminijiet il-popolazzjoni il dejjem edukatruħa iktar. Eh, Apparti li ġiet esposta mm -hmm. mm -hmm. l ħafna ħabba l-internet, eccetera, eccetera. Saret iktar kritika u l-partiti mhux qed jirnexxielu jirnexxielhom ikellmu dawk li mħuħ kritiċi. Statistika importanti marbuta ma' dalje fil-fatt l-inqas nies li hemm ċans li jivvutaw huma dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja. U għalek naħseb jem dan id-distak. Naqblu. Li jett najtina ħajlek x-niċtikna nara issa. Għax l għalek l-opportunita għal kollu Il-messag li n-niċtikna l għanajtek. Il-poplu nemmen irriti jifem Illi, mal-illum, l-lumna minn naffariet ta' fatti. Nemmen li għaw frustrazzjoni kbira fil-pajis. Nemmen li għaw ħafna li mu miex kontenti bis situazzjoni Nemmen il ċerta rabja lejn il-situazzjoni ta' bħalissa. Pero dik is-section ta' nis, mux kolla għed tifem. U għawnek, forsi għan nistema' Pero mux kolla li soluzzjoni għal-bidla titkun il-partit nazjonalista. Bu. Ma' għed tifem, tal għed tifem, ma' għed tifem, ma' għed tifem, ma' fej id niddajsekt jaw l-oppozizjoni. All right? ċi jina nemmen fil-partiti li kunem partiti differenti, dik il-demokrazija. Pero jek ħam morru, u għamnek il-perikolizita taħħa, mux etnajt utopja, a situazzjoni ta' issa Jek ħam morru, illi eja li illi din il-fasċa, tista tiftaħ oppozizjoni għalija. ħatna għarm il-voti, mux min tal-gvern, min tal-oppozizjoni u tiġbet maħħal-floating voter. All right? Mela ndajfu indajfu li għandek il-kritika lejn minnet imexxi hija maqsuma bejt neħġ daħal it-tret partijt. right? Mela, l-oppozizjoni saret maqsuma. L-oppozizjoni saret maqsuma. Mux il-gvern. Il-gvernet juhu il -gvern. l-oppozizjoni ġiet maqsuma.

l-oppozizjoni, xie l-oppozizjoni, n l-Partit Nazjonalista, u nis forsi ma jħossuħomx nazjonalisti, imma jemnu li għaw il-bidla. Eja, ninaqdu fl-imkien, għanna dil-ħolma l affarijiet n Eja we join forces. Ejja ninaqdu. Ma ta Dili, fej taħt il-kapa tal-Partit Nazjonalista. Dili, ma fej. Mela. Nistaw namlu pat, jina u isma, u għet inti nazjonalist, partit tal-Pjanti tal-Plastik, u għahna għanna l-ambient, per eżempju, għal-qalbna, u fuq dik naqblu. Fuq l-abort eh, ma naqblux. E, pero għaw ċertu għaffariet li nistaw naqblu dwarom. Għal fej għandina taħt il-kapa tijak. Mux intella, intella jien, mela. mela. Anka so, I can hold you accountable, għall-jumbat jek għahna ġejna, ġejna, ċimot, ġejna f-situazzjoni fej intom jt-t-gvernaw, jinn istandur fuq, jek najlek isma. Fuq labort ma naqblu. Għahna għamil tal-argument, mux minix naqbel miak. Għallina ek, klif l-ewel, għax dis kontradittorja, nemmen fil ħafna partijiet fil-pluralizmu, nemmen u il-kritika l-Partit Nazjonalista, mandiġ t-ġibis, mux partjant s-sestarib, minn perspektivi differenti, mux nemmen fija, li nitkellem nitkellemu fil-governanza. Eja, eja. Xnixtie, kieku, mela le, għalfej, ħafna opinjoniet, ħafna partiti li għadmu fl-imkien fejn hemm tajjeb naqblu fejn hemm dak xnixtie. Però fil-prattika ġon, Malta, min huwa the next best option biex kun fil-gvern? Mhux il-partit li ieħor bejn in-Nazzjonalisti u l-Laburisti dejjem kienet issa. Dejjem kienet sissa, Tajjeb dak argument. ta' għal żewġ Mela, Mux għat l li jutajab għazini, na għat il-prattika, fil-prattika. Fil-prattika, reali. Xinkun reali. Inti b'mod prattiku, jek nġu għall-elezzjoni ġenerali li imis min verament jistajkun ta' opposizjoni illi spesħa jiservi ta' ta' leħen kritiku effikaċi għal Dak li jtistaxi. Issa, jiret l li fil għada prezenti, possibilment il-Partit Nazjonalista, però il-Partit Nazjonalista għandu jina nħos problema pittost naqra imdaqsa meta, meta nġuf da. mela, muan, il-Partit Nazjonalista għax huwa partit tal-massa, sewa, għandu dan lan illi dejjem ħajattira kem jistajkun nis minn kull rokna ta' soċieta, minn kull xorta ta' aspirazzjoni, minn kull xorta ta' ideoloġija, tant illi, jisukom, Tiġu f'punt fej تانتو توضحوا لكل هاد في دانى الكلب اللي كل هاد تي آي تي أو كلك ال اللي, اللي ما بونيتشي بورتيلي لي بشكل ديني أو فيمانت إيمنسامنت اه ليبرالي تايلك لابورت وع directly نسوم بس فلستس حزبى تا ديو... عندك اللي دوين واسألوا يا لك دك جنوشي دوا شيء شيء لابورت ويا لك ده وزوج شو ديديولوجية داسك البوت عندك الفرملتزيونية والديديوسيغرافية كلها تبينية تو U bximot, d-naw t-taqqadon f-leħen wijħet li huwa koherenti li rrit jasal biex u għasal me bi messaċ. t naqra, kakofonika imma Għalija, il-fat li n għandek nis b'opinjoni opinjoni diversi, t li n minnek n inti riflessjoni tan għannisan barra.

kif jistajkun jkun li daw jikoezistu. Saj, mux għetna li forzi, mux għetna kisma u minnu naqqa ċentru l-emini u minnu naqqa ċentru xellu. Ja, li l li Daw li one I side am. of the ideological, ideological spectrum and the other. There, it becomes a bit problematic. U għalek barra nti kollok il-liberali, il-greens, għandek, stafkif, għalek, ma ta' nti tħares li jina fil-parlament tal svezja Għandek minua inna fil-Workers Party, għandek il-greens, għandek il-liberali. That is why that happens because it's a more efficient system. Naqblu. U kikuj kollok sistema ta' partit weddet najti jtjena, Muxek? Sintendi, eżat, u inti għalek ma tmurx ma l-label, għax inti għat li jesġi. Bħala prinċipji. ma l-label, jina ma xanħaddan. Jina me ta' kontet najdlek jisma nis b'opinjoni differenti, mux għat najdlek fuq kollox. Jina għat najdlek il-li jisma, fl-axar mill-axar kull partita għandu il-prinċipi bazici tijaw. Issa, għanatik eżempju. Jina ma nemminx f-sistema fejn isma' ħantik il-ħuta l-estaff fil-tijata u kula. Jina unemmen li l-parti ti għaj jemmen fi i mm. Illi li John, ħana il tijak, tijak, mm. il azba ħanalme għalme kif tuża u inti għabat il-ħuta bil kapacitatijak żviluppa zviluppa talent u tik il-ħuta kabbara. Din emmen li il-differenza principali bejn iż-żewġ naħat, apparti li għat nitkellem fuq ta' jepuħazin tal-ewel, għat <laughs> nitkellem issa fuq l eżistenza tal-partiti. Il-partiti tal u tal-lemin. Sewa. Pero,

il jekk inti għandek grupp ta' nis li qed jiġu flimkien qed aħna kapaċi nkunu gvern aħjar minn dak ta' palissa. Aħna għandna affarijiet illi kapaċi naqblu fuqom li huma d-direzzjoni tagħna. Aħna flimkien kapaċi nkunu partit. Partit dak li hu. Issa qed tuħlisem l ta' Partit Nazzjonalista Dawk huma il aħna. Però ma jfissirx illi inti meta inti partit qed tingħalaq u li forsi muwix 100% in line mal parti għaj. pero jemmen, jemma nisma. Illum fil-politika ta' għana, wasalna fil-stat, fej biex kwestjoni ta' ideologija, mm -hmm. imma ta' minu tajjeb, minu għazin, ta' għandu jkun fil-gvern, ta' dak nara, ma' naqbirx fuq kollox miaw, imma per principju, naħseb għandu aktar sensla minn dak li għed fil-gvern mm -hmm. ta' bħalissa, għal fej mandiċ nati ma' jfissirx illi jinti bil-100% ma' dak il-partit. U di li dili nibza, il diħ la kultura u kol ta' single issue voting. Single issue voting, li nifem u għaw kull għandu l-opinjoni. Li dak il-ġbali ġi li għamil partiet nazjonalista. Għandu dritt, għandu. Il-bikem single issue part of 2017. Single issue. Kien kremm dill-issu, u dik kienet li korruzzjoni. Single issue voting, għandek il-lum najdlek mux il-parti, tedin single issue voting. il lumna il l-elettorat għandek min jas, hafna min mm -hmm. minoritajt ikonu singil il-voters. U mm -hmm. għandu midrit kollu ikonu ek. Tinnini of the minority u għalilna perot ta' kienet. Mm -hmm. Pero, però, li għet għalfejn man nix indahlu il-ħsib kritiku il-li najdu isma vera ma naqbilx 100% ma dak il-partit, ma naqbilx. Mm -hmm. U fl-opinjoni tijaj, v demokrazija Għatmint min 100% taqbel ma dak il-persuna li teliġi, iġġi. għaxek jina u inti għatni t-kallu għazgur għan Għadġa naqblu. Mela, mela, jek jena najt għandi u snin. Għana għazil il-ċat minn ħajkun fil-poter għal ħames snin. Dal-poter irrit juzax tajjeb u mux ħazin. Issa bħalissa naf xħat jġri. Għandi minnet ara daket ja'mel mux tajjeb, jien kapaċi namel aħjar minnu mm -hmm. u għapparti li għetni kritikaħ, għandi proposti mm -hmm. biex nuri jena xfejn ixt imur din id-direzzjoni ti għaj. Mm -hmm. Jek jena jir daħħal f pala votant, najt xjaqbel li l-pajiz jal-ħamessni li ġejjien. Li nibqa kif jena, jow li namel dik il-qabza tal-bidla għax emdan dan il-grupp li il għandu dirrida di xewqa li għamil xoħħġa. Mm -hmm. Mux mm -hmm. għanaqbel 100% jaw, pero naħseb għalek ketnajdlek illi Il-Partit Nazzjonalista huwa l-unika għazla sabiex imbidlu dak li qed jiġri. Riforma fil-Gvern stess ma naħsibx li qed issir. Provaw u ma Provaw u ma ġitx. All right? Anzi naħseb li bbaqata għaddejja, dak jitkellmu bejnihom. Konverzazzjoni speċjali separata. Jien qalet liva nemmen il partit Nazzjonalista. Mela taqbad il-part. Alla ħas ma t'emmx hekk f'sens, għax liku ma tħadmux. Il-Partit Nazzjonalista kapaċi jkun. Dak il-partit illi jiġbet miegħu fax tas-soċjetà illi jgħidu all right, ma naqbilx 100% miegħu, pero naħseb li għandu viżjoni li iktar taqa' lajn milli dak li hemm Issa jiena jiena seba differenti. Jien naħseb li hemm jew jista' jkun hemm nistgħu nisploraw il-potenzjali partijt iżar. Illi eh, dan ikollu ikol vera ikun pala, eh, pala volum ikun, xaġ U vnaqblu fuq la bazici, se li l-korruzzjoni, li l-nepotizmu, eh, laqqas, il-meritokrazija, eccetera, eccetera. Pero eh, ikollu viżjoni vizjoni li jaċara, mux bis xmux sen għamlu, imma xsen għamlu. Issa l-esperienza ti għaj kienet, illi iżek iktar ma jkollok grupp zaħir, iktar dil laffar tista tkun dinamika, iktar nafu kifet naħsbu, iktar nistaw naslu għal bil ideologiku li għamilna iktar konfidenti u um, l-statements uh, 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 li namlu ikunu ħafna bold għax ikunu ħafna ċari. Meta jisek inti tkun ġo u l-organizzazzjoni l-gbar, tant ikun hemm isu kompromessi mela li, dik ma nistgħux ngħidu um, għax dik ma per eżempju, neħdu situazzjoni tal-marijuana, per eżempju, f'lejlet l-elezzju, mux lejlet, insomma, indir għan għabtu election, kienem l-ewel, tant kienem flip-flopping, dejt nasib nasib, bdejt pejpu daw il-marijuana, madonna, donna, ma kienx hemm koherenza, għalfej, għax tant kienem interessi differenti fil-parti, perswas kienem il-pereġin probabli li kien pro-marijuana, bada kellek il-nisbaħ l-edwin li kienet jallek li għan għotlu li bil-marijuana, U, u din il-konfliġenza kollha twassal biex one. Minn barra tidru immensament inkoherenti. In in tu, eh, jina naħseb li twassal għal ħafna statements li eh, ma jkollhomx identita u ma jkollomx din is-saħħa, the, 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 the courage of their convictions, U fl-ħar mill laħar dik dak nuqqas ta' karattru, i wassal biex isma' intom ishom naqra organizzati u eżatt ma tafux fejn mixin. fej jiena għandi nimxi warajk. Istra. Ara, nifhem li il-messaġġ għasalek. Nifhem. U nifhem illi jkun hemm min jgħid illa da jitkellem kontra l-linja tal ieħor Però mbagħad u ħanajt jiena li jien involut fil-partit. Iħossni wkoll illi I belong f'partit fejn għandi opinjoni, l-opinjoni fuq dak il-topik partikolari tista tvarja u mux għan iġi. Immasakrat. Iġifiri, għaxina d-diliktar li tinkwetani f'dal pajis li inti t-mur, ħanati eżempju jena, meta nitħol il-parlament. All right? U nara faċċata tijaj, xanapoġu faċċata xoġin. Meta nara xat faċċata tiegħi illi dana et jisma li l-sihbu jitkellem. Bxie kultant daħta s-sihbu li għet jitkellem et jajt il ċuċati U da, et jam l minn faċċata, għax mux fuq kamera. Un bat kif u mjitkellem u jissu, ħarġaj dak li għalu. Iva, aħna għed najdu il partit laburista u organizzat għax għandu dit-tip ta' t-tudni. fil-politika. Assolutament le.

ħana ti eżempju għall-MPs. Min huma n-nies li ħorġu jivvotaw għall-MPs? Min huma? Normal il-maġġoranza. Mhux il-floating voter xi kultant għall-MPs qas ikun jaf li ġej l-elezzjoni. Fl-MPs l-aktar dawk li huma ferventi għall partit u kunsilli lokali. Taħseb li ħażin, mhux qed ngħidlek li tajjeb. Mhux qed ngħidlek li tajjeb ġol, biex ma niġix miżinterpretat. Ħażin. Però dik ir-realtà. Mela, jekk qed nafu realtà i? il l-ġiex partiti għandhom bażi ta' voti li daw u ma' d-dinem, u d-dinem. daw il-voti, il-balk tal-voti, ser jibqaw mal-Partit Nazjonalista b'mod konsistenti u ser jibqaw mal-Partit Laburista b'mod konsistenti. Jekk aħna nafu il-li kif sejra s-sistema issa jgħazina, dan il-balk ta' voti ser jibqaw għem. U mijaw nżidu daw illi huma imweġġa, imdejqin bis-sitwazzjoni bħalissa u jgħajdu

Kem nishti, illi nifmu r-realtà, jina naħseb l-im, ok, toħad nishti ma naxsebx, li sens l-argument tijak illum... u għabis. Illi min tishti li s-soċieta maltija il-lum, issa mux għad najlek tajpju għazin, ħazin, s-soċieta maltija il-lum għanda balk ta' voti li min tishti u. li jinti skorreti, ma bħdak l-istatementu. Għalek għad najlek naqblu. Grazzi tal-li għed t-segwu t-tahdida t eh, fl-imkien maderin, għabel man kompli n-fakkar li għaw numru ta' aziendi li ġimma għal oġobom li kunu ta' għajnuna għal-dan il-proġett. Dawn l-aziendi huma il, il quickfix il-Maple, il-Browns, grazzi l-Afex Media, Kutriko, Garmin, E-Cabs, Angelo Aquilina kif ukoll il-go Derek Meets u senten Vini Capricci li offru il ġergo li huwa parti minn uh, din is tal-Los Distillery li huma uh, sensiela ta' whiskis li huma forniti taħt din id-ditta li huwa t tfittex li mkienu laqwa whiskies tal-Iskoċja li forsi tilfu mal-ħin. Wet minnhom il-ġerko dak huwa l-preferiti, però l-għażla hija tajba bnina ħafna. Patriot Comforce ta' ġomalija Għana ħankomplu jien u derin karabot. Jina t l li ma is I s juru, illi jem balk ta' voti illi dejjem konna naħsbu, daw dajem ħajivvutaw, labberi u nazjonalisti ħajivvutaw. Għatil kollonat dawk li ħajastienu. dejjem għattikber. Illi dajem ma stenna. Issa. il-futur, mux prezentament. Imma, isma, issa. Il-situazzjoni issa. issa

kinemż minn fej dak li statement kon stajt għamlu, kon najle kien fuck it, dejem 92%, 93% jħorġi jivvutaw, imma il-surveys, laħar elezzjoni ġenerali, kalla l-iktar voter turnout bax minn 1966. Iġveri xaħġa qed jiġri. U nasib li ħatkun. Ekk l-indikazzjoni juru li ħatkun t iktar baxa. Iġveri, em numru ta' li fors għabel konna najdu li daw zgur ħajvutaw il-ċi partijt li jena li Le, bro. għanzi anzi, il-partiti t li umma ma jappellawx. tista forsi timbutta l ta' ma l daw għalfej muxa t-ivvuta u muxa t-jadu l daw l-Norman Lowell. Jo għahna l-Arnold Kassola. Għalfej muxa t l li hija hija huwa e, dibattitu kompletament separat, imma li ngħidu li l bxi mod il-mod kif l-elettorat jifforma e, ruħu u jieħu azzjoni hija xi ħaġa li hija ossifikata, hija hija nkorretta. il differenza bejnu bejnek ħaġa.

Il-partiti u ma' uddimek. Jina għasab li li jina b'mod temporanju. Jina nemmen li nisbħalek. All right, li inti, għamin ma' nafx mux għet nitfal argumenti għak mux għet najt li inti ġon. Nis li għet jazbu kif taħsib kifet t-kellem inti. Forsi l-lum ta' il-PN ma' naħsibx li għal partit tijaj. U nemmen li għem il-tillet partit li nishti. Pero nishti li inti li li ta' tini ċans għaxine jataw u nir d-domandi. Ta' prezza li jataw nir-respondi d-domandi. Na' prezza li waqt li għetni kritika għandi l-proposti li s-sissad nat kerex il Illi ta' fil-li jena għandi l-konvinzjoni u nishtiq fl-imkien ma' sħabi, imbidlu l-affarijiet. Mela. Jek kinti dik jien li n konvinċik u nġibek fuq din ħata l-kamra, ma' għanix fuq kollox, pero jena u jinti nemmen li kapaxin kunu għverna ħjar. Dik nemmen, dik jgħal konvinzjoni tijaj ta' xista' jkun il-PN. Ah, l-ewel le, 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 net, ħana li jettin sibaħ ħafna diffiċ nil nir-refjuta xin tibni karizmatiku ħafna. <laughs> pero ħakom li nir-refjuta. it ħagħa li n-naħseb li n-nistaw bximot naslu għal bil, pero bil għal li jajkun temporanju. Jina naqra minn id-dajem konċettiku għal affariet li huma tal-massa, whether that's big business, whether that is big politics, anything that's sizable, has a tendency to pathologize. Uh, so I don't like being part of that, uh, that group li bdew joħorġu ħafna dinamiċi li ma joġbunix, un bat ikunem xi. U taħseb li t-tiret parti t-pux se Jista jkun li jkunek, pero jimma l-immaginazzjoni utopika

شكيكن اللي فورس يانكا أسي فوكا فوق الدسترات تكو الله اللي أقبط إينا عندي مليون أورو ما عنديش داو المليون كولا الله شنو نفوك ما هنفين هنفوكا هنفوكا داون الفلوس داون الريزورسي دين الميديا داون الكانددات دا الكانددات هنتي يوم الترينينج مو سي كل اللي ما نفش 30-40 كانديدات هاي كل اللي سبا هاي كل اللي سبا ما دا هاي كونو سبا مراتي فوق داو الدستراتي ومن أمك تلاو mux maġoranza, zgur mux maġoranza, imma bizzejiet illi izom u żewġ naħat inċek. Tipo jkunu il il pis li fil-bilanċ eventualment jgħamil il-differenza. Nasib bej il-teknologija li għaw, bej il-kultura fej edha, fej tajl, li tajl, għis maħna xtiqux għaxa ġdida, maħna xtiqux uħet mil-partiti antiki, maħna xtiqux aħna na però pero, in all fairness, għadu memħat, li għamel dik il pitch b'mod mod konvinċenti. Jena nishtiq li għanankura dik il pitch Dak li t dak li t-prof nispiegħalek. Muxa t-insabazz għajet d-najd jina raġun u t-najd l-intħazin. Ema jena li nemmen li verament nemmen u nishtiq nara, ma nemmenx li wasalna, xkiku muxet, kiku minn pozizjoni differenti. Pero li nishtiq nara u illi aħna et nuru illi kapaci, nuru għax Il-fat li jena għandi l-konvenzjoni, fl-imkien ma sħabi li naf <immo> li għanna għanna tim, li għadat tim ġej minn oqsma differenti ta' s <immo> il li kapaċi nkun għahjar minn ħattijħor, u għet nishtiq inwassal dir-rida, miak em minni meta najdlek li jen nishtiq namel dil-bidla. Inti, meta ħatmur biex t ir irridek t-fem, illi għandek għazla għamel. Il-ħames snin li ġejjien, Sentejn uħra me lezzjoni. Ma nistawx n'oddu najdu s-soċieta kif tkun 30 sena uħra biss. irridu naraw, irridu nasbu fil-bot. Pero l-azla li l-azla millenti li ħajkolloki, sentejn oħra, ħames snin għax ħames l matwal, min ħajkun għet l-pajis. Sentejn uħra, s-soċieta li t inti, fil prattika u mux biex, ma nerġ biex il-ħolm tijak, pero ma naħsibx li sentejn uħra ħanaslu f-punt fejħaj konna dak li tajt inti, ma naħsibx. Għalek għetnaj lek, il-risposta jiena rrit inti l-ek sentajn uħra. Li sentajn uħra nishtiq punt Fejnaj lek il-parti tijaj, jekk inti l-lumet ħares liħ pala il-PN, nishtiq tajt il-PN li għet jaqqat miaw nis diversi mis soċjetà Pero għalfej il-PN meta kien jirbaħ, kien dak il-PN. l-Europa, il-PN dak kien il-PN. Għalfej pn minn flok għet jieġbet n-nisa Izzazax, per eżempju. Bela xinu? Kiku għandi rispost għal dik? Kiku naħseb ħadna rizultati. Li jett najd leku, illi nishtiq jiena, u fil-fat naħseb, l-għamil tleka autokritika. U l-autokritika, xina manħobx nqot n-kritika dak. Jina nishtiq nara, fejjina il-partittie ħazin, għallin bidlu, għallin nimxu l-qoddim. Mm -hmm. Jina nemmen illi għanna kwalità. Issa forse forsi li jista' titkellem ka għaġem il-partit. Mela le, ħajkolok disgwiti ma' nisli li taħdem magħhom ovvja. Anke mal-iktar nisli li nassoċja ruħi magħhom ukoll ħajkolli problemi bħal grupp ta' ħbieb. Però tant kemm ikonna diskussjoni sabiħa bħal palek. Ġrid ara ma taħsibx illi dat tip ta' diskussjoni li għandna hekk ma tkunx fil-grupp parlamentari fil-grupp parlamentari kollok diskussjoni ta' nis li mhux kollha avukati. Li għandek minu għallim, għandek minu ġej mis settur ta' ċivil, għandek u dawn huma kollha affarijiet. Illi jenna men mill esperienzi taħħom, l esperienzi tal ħajja kif iffurmawrum, kif għagġnuħom, l-input li għatjatu, nemmen li em emm kualita. Nemmen li għem bżon li nattiraw u mux għal-partit tijaj bis, għattit il-politikan ġenerali. hemm nis li verament u ta' kwalità li jersu fil-politika. Il-brain drain dal pajis hija kwistjoni kbira li qed ninjoraw. Brain drain mux għall-politika biss. Brain drain għal pajjiż kollu. E fuq il-politika però. Jekk ma għandek xi soluzzjonijiet ta' kif ħadkunu is soluzzjonijiet attrajenti għal żaża. Is-soluzzjoni billi jkollok. It-tim li għandek bħala grupp parlamentar issa joħroġ u jitkellem aktar man-nies. Qed fuqi. All right? Irrit u nishtiq li kolli aktar ħin illi niffoka fuq il-politika, diġa niddedika ħafna mill-ħin, però mm -hmm. pero kiku taf kemm nixtieq illi kolli aktar ħin. Alright? One. Kiku għandi il-rizorsi, kiku ma niprepara dan jena jena fil-ħin tijaj, kont għat niprepara nfittex sistemi ta' barra, nara u li għatajjeb, pero ħattijħor politiku ikollu it-tim kollu esperti li jħallasom mill fondi publiċi biex jasal għal dik. Jien mill oppożizzjoni għetna mill daċħu kollu Kiku maġna, kiku għandada għanna dar resources bih li għanna, kiku, sabiħa. Nishtiq, mannix. Nishtiq li konna marketing aħjar tal-messagġi tħana. Nishtiq li konna aktar li nwaslu għaxanna għaffariċ nuru. Kiku jkolli najdlek illi dan dil proposta ħana qbat maħħa xa l-ambjent. Jina nishtiq il l-ambjent isir fil-lista ta' human rights, fil-lista ta' bżonnijiet ta' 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 farid tal bniedem Li jinti ġon jek għandek kwistjoni ambientali li tista' tmur il orti l-gvern ta' jidlu huj, jgħaf, ħat id-deċidi l-qorti imbat tista' tmesġi dil kwistjoni ambientali. Ara kif tista' tbiddel is sistema ambientali f Però Pero kiko kemm saqsik, kem fuq u dokument Etnajt kontri, pala laf Għax jiena ħlejt ħafna ħin fuq da, però em barra, kemm jafu fuq da Melax sinjal, Illi aħna bħala partit, kem x-xogħol isir u għandna xogħoliet isir, ma naħsibx li qed xilna in bijawx sew. U hemm diversi fatturi. Il-fatturi ta' il-fatturi speċi kont s-sondagġi għal mexej Għandkom problema li l-mexej tagħkom għandu jafdaw inqas, ħafna inqas mill prim ministru Sa, għaj, sondagġi Ma l-Uru. Maħfx, ispħuċa, kard tista tajt. Għarraħs te bietti U t-tittħol fizzalbunti għaj. Għalix, jina il-kap nafu b personali. L-għolmet għabdejt nir-rakkonta għalek il-fiduċa li jafda fija, li għajatli fl-uffiċju tijaw. Jina l-kap nafu b-mod pala persuna. Anka betta ġi nek forsi stajt naħseb. Kħek nġi u kontamilt l-podcast. Naħseb l-podcast tijaw. Kif derlek li mar? Tajjeb, naħseb. Ħareċ, ħareċ il-karattru tijaw. U dalli kont ħanaj, l-ek li f'naħseb, naħseb f'dak il-ftit sijat li kellek, miaw, stajt tifem aħjar il-kap, il-Bernard. Jina il-Bernard nafu bħala persuna, naf il-valuri tijaw, ma jistax ma jkollix fiduċja fih, għax nafu dak li jatnajt li nis, nishtiq li nuri aktar Bernard minnu li nisem barra biex dak is servej jitla il-fuq. Jinnemmen li Bernard huwa kapaċi. Bernard għandu il-prinċip, għandu and, and, għandu

vera, il-gvern għandu iktar, imma mux bħalek uħu pjattaformi ma' nkomx. Ma' mux le, mux mux t-tkallem fuq pjattaformi. Iba biex jisur jgħafu mux fuq il-pjattaformi, speċajt mur, jil-ta' u full-time le, u full-time. Ta' proporzjoni. Ta' full-time. u għandu il-ħin biex jmur jil-ta' għawannis, jil-ta' għawann negozi, jgħamil l-intervisti, johlo il kontenuti johlo il-medja, biex ta' għandkom daw il-funzjoniet kolla għandkom. Eh, però in in il soluzioni, is-soluzzjoni għandha tkun waħda. Mm. Jekk jirne inti jirnexxielek bħala partit tikkonvinċi li inti kapaċi kun il-gvern li jmiss, in-nies mm -hmm. se jiġu. Imma mm -hmm. e, għandek sitwazzjoni fejn jgħid niftakar biex qed nipprova mhux qed nipprova Il-kult eh, of personality ta', ta, ta Eddie Fenek Adami, per eżempju, fl 80 Fizmin fej, fej fuq il-PBS għastajt s-semmi jismu. Mm -hmm. Kien projbit mill-semmi Eddie Fenek Da' minn ja da' kien Alla.

ادي إيه ما بس من اللي ناف من اللي نسمى. عليك كش تأييح الكاريزماتية هو؟ هذا الرندون. هيك كاتيا. كيف أنا؟ يعني لي تأييح تأييح الكاريزماتية وش بيشا موت اللي اللي يكُمونكاه يار. أزات. التوح باريء البيرنارد. مهلا الله هرس له. متى تكلش بلكاب؟ هو ش باريء متى تراو متى تراو متى

fil-politika biex darba t ta ċans li jinti tkun fil-għvern. Biex jinti t ċans, mux li tkun fil gvern bis, imma li t Li t-biddel il-sistema, mux naqbel kif s l laffariet, jinn rritin biddel. Li għatnaħir lek, il-li li jina fil-Partit Nazjonalista, il vantaċ iktar minnek, għanħonħan ħaxħadini. Il-li l-Bernard nafu, mux bis bħala kap, maħnafu bħala persona. s Jina nemmen li Bernard għandu dawk il-kualitajiet, però u din mux għal-Bernard bis il għal partijt, mm -hmm. nemmen li ta' komunikazzjoni, nemmen li ta' marketing, nemmen li ta' strategija ta' kif nwaslu l-messagġ, il-li għazempju. eżempju għazempju, Forsi dik kritika fuq strategija s-silla għan xi imma xikultant, tant kem jiġru għaffarijiet fil-pajis, il-li il-ħin kollu, li għatajab ju wirijakt il-ħin kollu, għax turi li l-għol kontettajt kiku jkollok direzzjoni wahda mm -hmm. -tambar fuku, u t-tambar fuqu, l-studio Ruwilek li jasal il-messagġ. Mm -hmm. Il-repetizjoni t il-messagġ. Mm -hmm. Studio. Mtezi mm -hmm. kolla. Li jista jkun, u naħseb li forsi fuq daw il tip ta' strategiji, mm -hmm. ma jkun xem il jisma da' topic, da' topic da' suġġet, da' suġġet naħsbu li huwa man right? jinżel, let's go in that direction. Mm -hmm. Etnamel autokritika. Mm -hmm. Pero kifetlek, manħobx li jina n-kritika li l-nifsi. Jienni preferi li t-tġi, inti taj li jisma fej sejrin ħazin, għalli n-korreġiħ. l fuq il-personiari, manħobx nat-tjibunti li nifsi L-istess fuq dal-affarijiet, ma nemminx l-internament tista' tassib il-soluzjoni, ma nemminx. Internament tista' tkun open biex tinbidel pero s-soluzjoni t-tġi. Billi, mbarra, jikelmu na, jadunna fej sejrin ħazin, zimpi u inti ġod, ma' tġibu daj li s-madir. Mħuġbitni ġdi, minn t t t Issa, t-sabtu il-jien jgħat fil-politika, għan l għorre, ġon, għandek puntem, għandek x-puntem, fejnet li jgħin sejr għazin li naqbel miħak, għan niprofan biddila, għan mura ħjar. Ima, di li jgħat najdlek, pero jgħin ma naqbelx, ma naqbelx, li morru f-direzzjoni fej musical chairs. Li tkun kunu reactive reactive, Li Le, reactive t-tkun. Pero li għetnaj l-eku li jem reactive titkun. Proactive titkun, għasib. Egzatt, proactive titkun. -a reactive, a mm -mm. So e like il, u anka reactive, għax ġiri kunem kazit, jek għala skandlu għat kun xtafbiħ, t-reakti għalli, s-sogħa, jek għalli għak il-lum sirna għafu li jem il-vitals, jgħaftu react. Ma kun xtafu għafu għafu vitals għafu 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 li għafu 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 it Tambar fuq messaġ biex jasal aħjar. Nasab espert fuq din kien Bernie Sanders. Ġinissa gwejtu l-Bernie Sanders.

Uh, kien ovvjament qed li hemm il -pot possibilta u Bernard uh, oh, Bernie Sanders, Bernard. Uh, Bernie Sanders, speċa dik li kien jirrappreżenta li u kellu a uh, very bold statement ħadd ma kien jgħidlu speċa kif jikkalibra lilu nnifsu kif qed tajt kellu daw il-ħames catch phrases bħalissa mhux qed jiġu neqqas waħda b'nomad ħafna tixra ta' kemm hemm inugwaljanza fl-Amerika kien jaqba' daw il sepol medicina l-insulina ma nafx kemm il-darba u xorta kont aħna nogħod inqum nistgħu baħ nisema' weġi. il-marketing tal-politika tiegħu, mhux il-politika tiegħu. Dalet najlek, jena. Ezzat, Dal Dalet najlek, il-marketing tal-politika tijaw.

200 euro, Jivri ta' għaw, għaw, ma' Sabiħa kien kualita ektar un batna. Ma sawix ħafna ktar ta'. Ustra? No, forsi sawa elfej, Imma għalfej għax ġgajta' nis kreativi, għax il-mostaħ lift t-produċi nista kualita. Il-baktu ġiħ il le? ċinu? il-mostaħ kontu, ma jekken forsi Ma kontuġ ġejtu nominati, xiex? Al-ġieħ ġieħ il ġieħ il-mostaħ. U ġieħ il-mosta, għatma ġieħ il-mosta. Bix tamel? Mux terġa itħol f'dak l-spazju? Jojtu li kif tajta, reper emeritus. Somma ħadir dak il s'issa. issa. Dak minn bur marrat, eh? Veru? Dak minn bur marrat. The Greater Mossa Territory. Ija. Insomma, le, għadni mandiġ ġeħil-mosta, għetħon s-lietni d-devjaw ħarira, nir-rewind jaw Eh, konet najdu fuq il-marketing u l-entuzjazmu. Fisġa, dak il-video stajt namlu b'mide euro għalfi, għax konna ġabanis kreativi li għadna fuck it, da sajf, għanitfaw, vera nemnu li dal-video għandu bżon nizi. Issa, bej l-entuzjazmu u l-kreativita, il-flus. Na sigura ki multiplega Meta bdejna dal podcast, bdejna bżiro. Bil-fema għal isma Għanamlu l-ewel erba ġumati, is narok kif immorru. Pero kif il-finajtu? mux billi ġew nisa xlaw tamel tagħmel biċċa xogħol tajba. Taħt tħalt f'niċċa fejn ma kienx hemm, you made it your own. Imbagħad f'daqqa waħda tazzal fejn għandha dar reklam fuqa. Għax raw qed sejr fid-direzzjoni tajba, mela ħanejnuh. Dak li jenet qed il-Browns forsi ma kienx jaf minn però kif dejt il-podcast, ara, ġimijak. Jiena nishtiq li reċetta li inti għamil tal dal podcast u sħabi għamnu li il-Partit Nazjonista jkun dik. Il għaraw li sejrin fil-direzzjoni tajba għaxet najdu għaffariet tajbin. Forse jkun għamxħat għat t-segwi dal podcast li għidara, da derin għat jajċa ħagġa tajba. Mela ħana għan kun għan bdan riktar. Sawa? U fl-axħar naslu għall-istat. Illi inti meta bdejt dal podcast ma nafxek kellek xeklam l ewwel darba li għamiltu ma Kellek Sawa, mela inti kellek bazi. Il-bazi li sammejt l ewwel għal-għara naqra ta' kifet namil. Il-bazi tal-votanti li dejjem miak, da' tara. Mel inti un meta b'dejt dik il-bazi, b'dejt dejjem iż-żit. U jidġu miak, sakem sal tal-lum, jina, sepp il ma tibqa sejr u għettir u għansi. xet l-ewel, li ħat għamel, ħat biddel l-istil, ħat tibqa fuq l-istess inti l-puntu bil-ħat il kazin ħatibqa bl-istess diskussjoni. ħatbiddel il-mod kif twassal il-messaġġ tiegħek, però l-an tiegħek hemm miegħed ħatibqa' l-istess ġon. Le? Imma ara, inti fil-politika. Wadni kif għamiltek hemm body mental partit nazzjonalist. Imma partit ċajt. Nirrifjuta. l-analogija, l-analogija, l-analogija. Nask il-ġamil il-pitch fuq il-podcast u Bernard biex nkun fil-speċta. Kwasi. Kwasi. Maċkina, je, kif jena. Naf li kien. Ah, Biex tiġi mal-partit, Ma jena xek, il-partit li għamil bħalek, Il-partit li jisegwi spiex ta' dik il di di ta' ta' il eżempju, il-kwistjoni ta' Ġan Sofija. Etna ti eżempju għax naf li ma kienxem partigiana fuqa, imma kienet kwistjoni fejn il-poplu fem raġuni kontra bla raġuni. <laughs> ok? <alek>, Għalek, <laughs> wasalna l-dak il-rizultat. <laughs> pero, kif ġit fuq l-agenda ta' ġampol Sofija? Orrejt, right, kienem om ġampol, illi għamlet xol fenomenali, xol illi jien ma nimmaġinanix, illi nkun fit ta' xamman istax nifima, pero ma nafx kif kalla dik il-saxħa, kalla nis maħħal jenua, pero politikli, kif tresqet il-parlament biex ikollna vot fuq il-mozzjoni? billi l-Partit Nazjonalista għal ismajina, jina f-sena, għax diħu proċedura f'sena għandi darbtejn ċans li n-ressaq proposta. Kull seċur l-oppozizjoni għanda ċans wieħed biss li t proposta l-Parlament. Għazina, xaġa għazina. U l-Partit Nazjonalista kien għal dik id-darba ħanuża fuq il-mozzjoni ta' Ġampol Sofija. U U dik naqblu. Naqblu. U dan li għetnajdlek l-istrateġija illi xikultant nifmu illi fil-politika titkun inti l-ewwel. Il-partit. Pero kemm kienet tajba nemmen jiena. Mhux mhux qed strategija strateġija politika, qed kienet tajba minn tajb man-nies. Illi partit għal isma, hemm din mara Ejja nagħtu l spazju lil dil mara u l-kawża ta' din il-mara u l-familja tagħha. Illi ninaqdu maħ u il take a second role għan użaw il-pjattaforma tagħna sabiex il-din il-familja ta' Ġampol Sofija natuwa dak l-ispazju natuwa prime time fil-parlament ċans illi mbidlu unsejħu għal inkjesta publika unni naqdu dik il-kawza. Pero ġara, il-PN ma kienx u unnis jġu warajħ u umar u nis. naħseb li dikki xaħat xie reċetta tajba, eżempju, li għanna nħarsu li mod kif għetim bidel il-politika, naħseb jena. Illi partit politiku ma jfessirx li li għajder u pala <applause> فوق اتني دارية على حسب من كمان لنفتكر ستوري في فريد <applause> الكوريجيني Lispiċċa naf li kelli Mario Malija u ekli li kien parti mill-Alternattiva Demokratika li qal ma'ħna darba provajna nagħmlu allejanza man-nazzjonalisti u mbagħad eżatt għabell elezzjoni speċaq kien hemm din il-kampanja ta' ittu jotttu kul. Ma nafx kif karex tal alternativa inti ferm iżar minn mort ngħid. Liem elezzjoni kienet: 1928. Tawra referendum. Ora, tiġifieri qed ngħidu: u

Għax kikku ma partit fil-gvernet għettamell. E ma' e ma' għandek raġun, ta' għabel. Ma' L-elezzjoni tal-MPs. I'm trying to find it. Ittu jottu kull. Insomma, smajt ħafna stejjer fejn. Il-partit nazjonalista minħabba li għandu din l-istoria twila u speċta għandu ċertu standing fis-soċjetà Meta' interagġi xew mi għaw dejjem kellu din l-istanz ta' isma. Ija, imma bil-patti u kondizjoni ta' għana. 2017, eżempju. Fi 2017. Ma kellek il marlino il l il illi naqdu ma' l-Partit Nazjonalista u talaw fil-Parlament. Umbat. Ma fil-2017 kien jemmu ukoll il-tahdidiet bejn il-Partit Nazjonalista u l-Alternativa Demokratika jgħidli li u li rriddu uh, juħol u uh, xitt ta', ko, ta koalizzjoni illi se um, xa rridu bil fors illi jaqqaw taħt il-kappa tal partit nazjonalista. Saret maħati Il-forza nazjonali kienadda kizminda. Sarret maħati juħol. ma l-forza nazjonali? Ija, imma mal alternativa demokratika ma s-sarret. Maħsġi s-sarri kienad possibli dal li jattna ma... da il-ek? La', la sarret maħal PD? Illum saru IDPD? Għifiri, mm. il-punt ima... huwa illi... Jekket ketta jil-leħx pala li s bil bil-bil fuq terminitar. Či, allor jgħi nġib l-2017 pal-eżempju, n li ġaraw u fil-fat kienu n-firdu minn mal-pien u għamlu l bit-tlet partit fil-parlament. Ma. Pero però kien kien na fis sens mod pratiku kif tit tenut, kien tajjeb li mar li marlien, kien tinata speċjal l-ispazju biex minajr klehen il-mertu, mhux sew li tnaqas il-mertu iż-żewġ deputati li telaw fil-parlament bil-ħila tagħhom. Però fl-istess ħin meta inti qed tassoċjaw ma' partit wa evet toħroġ fuq it-tikit ta' partit, qiegħed ukoll tassumi numru ta' votanti li ma kienux iħarsu lejk, imma issa la formajt parti mill-partit qed jivvotaw ukoll ġi hemm dak il- U xinu xinu l-obligu għalli kemmek? Mux obligu, mux għatajt obligu, li Il-privileg, il-benefitxu Li daħħalna t-tillet partijt, man se għek, deputati li kienu formaw fuq il-tiket tal-PN. Egen, bħraġunar li kont najt li kelli l-PN, nemmen li kapaxi kun dak il partit li laqqa tajt li maħadmiċ, pero we were open to it. Ġiri, PN, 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 tara tara per PN, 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 Kif taħdem tagħna, ġir ma nafx il-li inti kollok il-PN jkun f'koalizzjoni ma xad bħal Sandra Gawċi, per eżempju, l pd jew l dpd u jidnaf u kassola għas-saħħa tal-argument. U dawn ikunu xi ta' informali jew formali illi jiddeċiedu li ħaj għall elezzjoni fl-imkien. Imma fil-parlament kunnu rappresentati minn għet jirrappresentaw partiti differenti. Ta' maġna inti? Li kunem coalition government. Le, mela, mux dak id-direzzjoni temmur. Jina l-direzzjoni temmuri illi inti għandek partit b-istoria. ħana għandek fuq fatti jissa. Mela għandek partit b-istoria illi għandu storja twila u bekk għandu il block votes, għan si għahlu li għandu, pal mandu l-partit li dajmet jon osem, ma bro. Dajmet jon osem. Imma ġon, għed tip għat, għen, tuħad nix għazin bil-konfronti għaj, għed tibqa' għat mur, fxsej iġri 30 sen uħra. Mux 30 sen uħra, ta' men. Orret, orret, 10 snin, 10 snin, 10 snin. Fis-sens, il-servej, jek il-servej, jek il-servej u għakorret, jider, illi numru enormi ta' nis, fxit 30 fil-mija

aħjar. So, uh, dik il-ħolma ma Per jina qed nipprova najd isma. Ifem il-prattika u r tal-lum. Ifem il Efem, dak li t inti u forsi għandek ġenwinament t jina u koll naħseb li dik is sistema illi xi darba se tkun. Pero, il-bidla ġon tida għaxar s oħra? Jina le, jina t s-sentejn oħra, għanna <coughs> għazla l ridu <coughs> f'dik lażla il-mod kif sejra l-affari i, il-li seri kollok zewċ partiti kbar. Għandek partit laburista, partit nazjonalista. Jiena jgħat fuq innaħat tal partit nazjonalista. U għet namel minn kollox, sabiex nis bħalek tal-fematijak jgħajdu isma. Dan għet jgħajt naqra sens, naqbel miaw, nifem, ma naqbelx kollox miaw, pero nemmen li ju, kapaċ jikun aħjar mill liħor. Ma nemminx fis sistema ta' d-lesser of fil evils, għax ma li mill polit kandu jitlaq. Pero inti tajt, da' għanda l-partijt aħjar mill liħor. Sentejn uħret nitkellem, issa what happens 10, 20, 30 years down the line? Forse nġi għawnek, ma nafxin kunx blaxar, u forse nitkellem u tiħor. Sors poti għedik, komplet. Jina li nista nitkellem u xħet iġribħalissa, u niprofanala t-zana mel-sens mill-li

Mux għatalek li dinija il ħolma li kunem it-tielet partit li eventualment Malta t għradwa għal demokrazija aktar pluralista, parlament aktar pluralist, fejn kulħa għandu sens ta' identita' aktar b'saħħtu u iktar jiena bħala votant għet nirraġuna għalfejn naħseb li dawn f'dan il-moment ta' l-istorja ta' pajizi għandi and, nappoġġom u mhuwiex um, tweġiba visċerali jew għax iwritta minn għandi d dedi E, naħseb dikija l-ħolma. Iva. Iva, issa jien li qegħdin però però naħseb li qegħdin f'sitwazzjoni. Naqbel fil-kritika dak li qed Issa jien naħseb qegħdin f'sitwazzjoni illi mix, sejr nova mix. Illi qegħdin fejn l-elettorat dik irid. Sewwa. Di, li l-elettorat rrit jifem. Għalfej sejti u il-vot. Li l-elettorat el il sar ħafna tar kritiku. Li l-elettorat jara ċertu għaffariet li huma intollerabli. żewġ partiti. Per eżempju, il-partigianizmu. saħat l-argument. Kelli għawek il-ġesna Party u l-Bernard Grek.

Tajt li il-ħazin u għazin, għal-tan naħħor, għal-tan uh -huh. naħħata, <-als> kif ħat provat benġila biex, biex il-patologija tal-partiġanizmu hija l-istess. Eħe, et nifem il-sens ti, għaguf dan u għafna mil-mod kif kif kelmu kif nismajjena, ġvid dan dan u il-feeling li kunem barra. Pero mbat ħanatik l-options li għandek. Għajt, ġvid l-options li għandek. Li tastjeni, All right, at thehood that li at the tazza lentili ma You're making a decision to protest against the system. Well, when you say like that parties. you make you make it sound a bit like a bit ideal, uh, uh, idealistic. It's a statement. ma huwa statement kollha għalaw ta' għamlu Għandek statement ta' min ma' jifutax ma' jimpurtax ma' jafx xlaqtu fil-politika. Għandek statement ta' min nisegwi illi ma' jriċi vota għall-options li jem. U għandek statement u imur, ta dan naħseb statement ikbar imur u jħassar il-vot. So għagħvi da' mar, emmek, għat jiddedika l-ħin biex imur, l-effert biex imur u ħassru. Daw huma l-statements ta' dawk illi jastienu. Issa, fl-istess ħin, انت اللي انت بيرسونا تاف لي ام هاتي خيرت امور بشي فوتا و ات يازل داو كل خمس سنين هنا لا تي اي ام اجين اند كيدريت كول لو لي توصل المساج بلي تاستيني بيرو فلو بي نيتي اي منتي ش مين هاي ماشي التازل التازل بلي تاتي ستيتمنت التامل لي ستيتمنت يا كنت تاسل يا كنت تاسل بش انت شغلك والبيرسوادي لا فلاهر من لا هات دري ناسب Tittħaris li daw la farit li jatnaj l jatnaj l-ek jisma Dil-patologija tal-partigianizmu, naf ċert, għax dal-podcast mandu xil-following li għandu id-dejqu. Tidru partijt li għandkom nuqqas ta' koherenza. Hemm problema bil-karizma jew bil-mod li l-lider ta' komiġi perċeput. perċaput. Tridu kultant nħos li jiskom tistennew l-elettorat,

Et profa għu il-messagġ ta' isma, fil-prattika. Miex etni x-nix Għara ma' n miftijem f sens il-li isma dik il-sistema s-satejk it-war leave it, Għanzi, jena t il-ġabla fuq sa' għajet, t-fajt il-responsabilta fuq, jow l isma. La maħnix etimurru f-direzzjoni li et nattiraw bil-fuq etim isma. ام شهاجة اللي فورسي مش مش التهدم سيو لازقو لي مو اما ال الدين الشهاجة ما نمنش اللي شهاجة نو نقص كواليتا فوق جوا mm -hmm. نما اللي تستا ديك الكواليتا يكي جوك النس برو نمن اللي ام نقص لينك كيف اهنا نصلو ما للتورات السنتة تسمي لي دالبونتي بنتي mm -hmm. مش باش نوقع

mux <much> imbidel kompletament. Mm -hmm. Imma kiku in-nis ma eleġġewx deputati ġodda, kiku jim l il-konverzazzjoni miegħek. Mm -hmm. Kiku l-ewel ma konċ ħatajr li għaw fil-PAC jettin segwina għarik tarġet jġri. Mm -hmm. Kiku mux ħan ressaqda id-dritt tal-ambient fuq il-mejda. Mela, li jettnajd najd leku, isma, aħna edin niprufaw, pero ma għana jem nisb esperienza u kol. U jina nemmen, I'm, I'm trying to sell the point. Illi flimkien, we have the quality. Our Next step is, il-li nik konvinċi li U dak il-li l-konvinċiment, mux etnajt tortijak, għaxet talaq, Però lek isma' jien etnonqos, pero iftaħ li l-bib. Iftaħ li l-bib. U li li t l-spazju, nurik. Bro, li t-letzijat li ftaħt li l-bib. T-letzijat li t-għaddet miħak, t nafek. ħafnik tal-komplimenti mill-li. Muxek, fil-verja iftaħ nagħmel l-appell il dak li qed jastjeni. Tastjeni x'għax tajta wkoll l istess Għax jekk kont qed tirraġunek sentejn ilu, sentejn ilu nisbħali ma kinux fil-partit. Ara il llum jekk inti tara il miġ ta' Partit Nazzjonalista hemm nies ġodda. Hemm nies ġodda. Jien l-ewwel wieħed jina. ċans jiena tini ċans ġon biex nurik jiena fl imkin ma sħabi xkapaċi namlu. Sissa ma kellix da ċans, għalix inti li li jettibqa tini l-perċezzjoni u torbotni ma dik l-imġ illi klifna l-elezzjoni d-bjom. Ettibqa tamil. Ma mux li li tini Mux jiena. Le, le, mux jiena dak mux torti għaj, mux torti għal elettora dak torti għakom. Naqblu. Intom t-tudu t-perswaduna? Ġon, jina t-najdlek, jina t u rishtiq namel iktar effort. Pero fl-istess xin li għet nitolbok u biex naqra l-bib. U għara li li t-tini ċans li li nurik xkapaxi namel. Ismani, għalli xikultant nħossillu mil-politika, illi kif tisma l-kelma politika, kif t-isma kelma kif t kelma piel Inti, you switch off tant saret tqila l-politika. Are you out of touch? L-out of touch, l-kelma politika t-nitkellem, ġwan. le, are politicians out of touch? Le, jinn naħseb id kelma politika, tant saret kelma t tant ka saret kelma li ma t s ta' hek ma ħabba xol, tant ka saret kelma li ma rriċi kolli l-politika, illi jek itħol fija, xnitlef bissan di jow kella, ma u għandibżon nitħabbeb u biex li saret dik il-sistema li I don't want to do have anything, I don't want to have anything to do with that system. Fine. what are you doing to correct that? Tħalt fil-politika. And? And, et niprova inwassal il-messaċ li bħali jem ħafna uħrajn fil-partit, li edin niprovaw nurukom illi l-partit nazjonalista għandu l-esperienza, pero diħli nisġodda li mandiġ esperienza, ġonji mandiġ esperienza, għemien et niforma l-esperienza, urrit nurik illi għandir rida inaspira al gigante il quale ta yet l-norik illi jina lest nimshi l-qedem fil partiti daldalpa js ritim bedel ma, ma, sekven, ma, ma la yella tin tin chances tin chances aċ-ċ-ċ moshalik eċċ nduru ma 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 l-is-is problema ma l-partiti li il-partiti huwa kkonet nitkellem attaj li fi f'żmien ma f'tousand and four qelja ħars snin qelja ħars snin

li li tkun ibn nadem tayeb u capable short ta jafekol lock fault tant ukbir li ma ma mi ischange li that was lock no no ta ful punti ja michael bernardo ta li ta ter dal endorsement li wa ibn nadem tayeb short ta is ta kollu xi ta ta advantage ta defet fil ħsiebt jew li wasal biex l elettorat biċċa kbira tal elettorat xorta l-aljenax, xorta jistaw jaslu għal-konklużjoni daw kolla l-istess, għaxek daħet jiskuża l-kersti għax hija parti mill-parti tijaw. Mela da bħal meta Joseph skuża lil kit għax huwa parti mill-parti tiegħu. The dynamic is the same. Maybe the sin is different. Maybe the sin is different, but the exculpation of someone because he's in my party is the same. Li kont ħanajlek, mhux ħanaqbiżlek fuq ġarra, ħanibqalek magħha ċaħġu ħra li nixtieq li nara tinbidel fil-politika, dikkunet fil-kampanja tegħi konta t-nitkellem fuqa. id ħafna għnaħafna, illi vvuta li ġon, għaxluħur ħazin. Eħ, ħażin. eħ, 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 Isma, jina għamil ċol, u dak għamil ħazin, pero mux etnajlek isma, il għalix dak għamil ħazin, dik, etnajlek li tostijaj, dik rridu niddistakkaw u nimxu l-qoddim minna, issa, ma jfessirx li inti ti gwerra ma kullħat, tu l ċimur, għamil l-tħazin, that is not the way to go, li etnajtu. But a standard is a standard, we agree? sens. Bad is bad. Mela, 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 pero li illi ma sens, U nemmen li diet inqata mill-politika, jow għal inqasħa, minn dawk li jitħlu fil-politika, u għet niprufaw imbidlu l-mod kif kif mal-politika. Illi, isma, ivvutali li għax dak għamil ħazin. Bazi ħana eżempju. Fi 2017, l-elezzjoni ta' 2017, issa jena kont, kif għetlek, kont ġurnalist fi għadik l-elezzjoni, l-osservazzjoni ti għajkien illi fi 2017 innu kien illi il-kampanja kienet based solely illi dafu ma u ma, ma, ma kienxem il messag illi kapaċi nikvernaw. Dik, emmek naħseb kienet il-the il missing il Li jett najdlek illi naħseb bil-grupp illi jemmissar, għu għana eżempju, seba li ġietek mux sejr zbal illi ħloqna, l r bħal-oppozizjoni, li għadhom fuq li iskaffa jġemmaw it trap, għax mannix iċ-ċans li n fil-parlament. Mm Huma -hmm. proposti. Għanna mm -hmm. eżempju kontra il-, il ful post il-sexual harassment li ġi li ħdimna fuq għasa biex ndaħlu għanna dwar kontra il-ħela tal-ikel li ġiet liħol u l-oppozizjoni di tal-ambjent tiegħi. Oħrajn, mm -hmm. dawnu ma' kolla, għaffariet mm -hmm. li għedin id nirres biex nurukom, isma nurukom, għetni provani mm -hmm. maħnix il-partijt li intom għedin nipropo, għedin kunu propozittivi. Irridu mm -hmm. nkunu, li we have a goal, issa. Tajt li, sorry, sorry.

Mela... U tenkju kol il-minjat... Minjat jenna u segwi, għar li kolħat għandu il-kafejt u t-tejjiet e barra. u... Ta' fxħan għaml, għamlu bċa effekt checking round, mela. Espert tal-allerġi jisajja allergist. Il-tafxħi jseb t-rakkomandali forżu burna di tal-attissini. tal tal allerġi min il-

Tant nishtiqna jt-taffarid, daqqa li provaw juharġu kol da kolla, daqqa uħarġu tek ma' kima jirriċjaf. Mela, don't waste your vote kien ċaħġa li għal edifene kadami eh, fl-imelezzjoni ġuljien, Fapril tal-2003, f-voldiri. Għabbel eh, l-elezzjoni tal-2003. Mela, kelli 9 snin. Kallek 9 snin. Ġorri l-ħtijjatijak, ja. كانت <سؤال> أي... أه أيه... عه... في الكون تا سيستما تالفوت وكل إما لي دا أبارنتمنت بس كونت اللي كنت اللي لي ماريو اللي لي احنا دا عملنا قلت عينا مخهم عملنا فتايم فتايم كان لي الكامبانية تاعنا بيش ما انت الفولوم شلوا أناش كنت خاسينة اللي كنت امبورتانتها فتنا دي الليالي تسيوني سكت علي ماريو جونيت قال اللي احنا هنعيد دول كامبانية <سؤال> <الأ commented> <سؤال> هتكون <ده جدين. ذمر> it-tu jottu kol. U dakken il-ftajim. Għanna vizzju. Sorry, ma kem kem U di kien ħarġan sejt minn kien, pero kien ħarġan podcast minn tijak. Għanna vizzju nidġudikaw il-passat bil-lenti tal-lum. Xikultan t fil-perspettiva, ta' ta' gizmin u kol.

il-perċazzjoni mal-pien, nisbħali li tħalna fil-politika irridu imbidlua jien ġejtawek fuq dan il podcast biex niprofa nwasar il-messagġ il jisma'. Għaw nis illi, u ma ovvjament għanajtek tal-ġenerazzjoni li t bħalissa, illi, we're open illi t l taqlali tajd li fej ħatti ħora mel-ħazin u fej jen

do ħarġ mal PN speċjal e e il-poter, fil ma tista il parti tech ma jsaħħad l-awwedda tisma tieni tħrif speċjal dik dik dil-list arja ma tista saħħadem lamath min il-loġika. Dik parti mill-affair l-esomen nesta kwalità l-ora politika. Aħbel manaddual misto sia f'ċ-lin hos li tiġbor ħafna affarijiet. E jo, emek fatti li forsi tiħseb u ultili ta' sama għanar relazzjoni ma dak li għadu għat bejni u s-senjur ta' għoddimi. Falessa. Għaddej bil-post, falessa. Minna t-jati bil-rasa, mbaraw kol la raġa. Mina Jo, ma għaddej kol la L-axar darba, jinkon d-għol kon id-dar biex konka, s ġifna Ġebel tal-Franka u kol, ġebel tal-Franka mill-barriera tal-Rendi u kol u la gwerra tal-Ukrajina.

bliprem problema probabli, jow liktar problema fundamentali. Nistan nitlob. itlob brejkak meħn pur Bix ta' menġiġ. Bix ta' E, le, mux u-bizjot jistassi għam n-istassi d-diffiġ. tal-persona li kunħat l-etka fitiħt. fuq li t-is-iħ, jitfahħi l-ek u l il wan bro, mor. Thank you. dive into a simple health check for the mass index and more for just 19.99 browns Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma enu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed fittex outreach links, PBN Builds, konsulenzi u kwallunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO, mela kellem l-Apex Media. Mela jiena ħaseb li sfida kbira jek mux forsi l-iktar fundamentali u ċentrali, pero naħseb l li iktar ħagġa, l-iktar bieċa odda, il-li forsi testat wassal sabiex l-elettorat d enerġizzat, ija l bżon ta' e grand narrative. Naħseb l-iktar zminiet li niftakar fervur politiku fl-istoria f'kemili n n-ezisti, u għameta kienem spieċa din taqtija naqra ċentrali, le, jow storja ktar, ċentrali, ġviri, ħanslu fl-Europa, jiva, u li ħansiru Ewropej, grand narrative. Ija xaħġa ija narrativa, faċ li t-spiega, pero li fija t-inkorpora il-ħajja soċjali l-identità tija, ħansiru Ewropej, kif ħan għamil il-negoċju, kif ħan ġipruħi meta nkun jgħet barra minn pajizi, kif nistani vjagġa, e grand narrative. L-ħar persona li bħilna e grand narrative fil-verità kien Joseph Muscat l-kol, ma mela għandna dal pajis li jinħas eh, staġnat eh, u ossifikat u f'daqqa waħda feġġew daw in-nies illi għandhom pjan biex għamlu kollha ħafna flus għan u ħajsir pajis ħafna ktar ġust. Mm -hmm. But it was a grand narrative. Mm -hmm. uh, u palissa jinħas illi il-politika hija reactive ħafna, jew mm hija -hmm. one reactive, jew two piecemeal għandek so, is daw, daw l-inizjativi li mux neċessarjament u ma kongruenti għadda mal l-ohra. Eftit minnom naqra ton def biex nsemmi wahda. Naf, per esempio, l-bira, kienem hemm rajt artiklu ta' fejtoni bezzina għal għandidea biex il-propieta il il torħos il-flettiet one bedroom flok 55 square meters, namlu għon 45 square meters. Tipo għamek għet ħas inkoherenza, tipo bro, għinti tafxet tajt, ġakul ħatet jikkomplejni għalli l-appartamentu n-użar. Pero, mm. jina għasab li proposta bħal dik, kieku, għas kienet toħroċ, li kieku kienem strategija u jisa, illi fijat inkorporas, ma this is the overarching narrative, illi kollox irritiġi plagja tal-ġofija titkelmu fuq dan il-level bejnietkom? Apart li titkelmu fuq dan il-level, jkun hemm diskussjoni ukoll ta' xi jridu nisem barra. Xi l-ewwel inti kont qed issemmi il-viżjoni l-kbira. Jew inkella the next best thing għal pajjiż. Next big thing, jiena jiena naħseb Isna qegħdin flimbu politiku. Naqbel. Limbu politiku, Muxbis, bis, għax kifet najt jena, again, n-waqqa l fuq għajja ma naħsibx illi il-kualità tal-politiċi edha t izdit fil-pajis, pero mhux bis, illi naħsib illi il-demografika tal-pajis, kif inu l-age groups tal-pajis, mu mux jaqblu fuq xini il kwestjoni kbira, għan id -hmm. ħafna, dawk li juma għan seħlu l Naħseb li on top of their priority hija l-ambjent. Eħed, ħafna mill-istudi jider. Dawk li juma ta' ġenerazzjoni akbar, hija aktar kwistjoni ta' il-qad ekonomika. Mux jatnajlek li minu kbir ma l-ambjent u minu bil ma jatix kas l mux Pero fil-level ta' prioritajiet u differenti. Issa, għat nitkellem fl-arja. Imma, dak il-next big thing tittiġi riflessa għax il-poplu jkun irigda. U għax il-poplu jirrealizza. Għax mux bil-fors edha u forsi jieġi xaħat u jurijelu. Jista il-li forsi. U dik, dik memx. dal dal Rajna ħafna għanis jisom il-mesċeja taħna, jt-imesċu minn wara flok minn u fl

جوزيف موسكات ديك الكاباش تالي اللي جالك تمن اللي هي متامه بس قبل ما تسمع لو الاول تطالع الكريديبيلتا في البيرسونا مشات نايت جبتني انت باش جبتني هناك سينيالي انا مش هاجه اللي تريجر ياك باش تلي اش بالي الفوق من سبعين دابوتات سوا مشات نايت لك اشي ناس نايت هو اللي انت بشيموت موت

Iktar isa xaħġa antikwata nħossajn, xaħġa la inerta. Dik li jem ċertu inerzja. Illi zazax, diffiċ li juli li jinti tkun zazux, din l-enerġija kolla, din il-xewqa kolla li u tħares li il-poliga tajt, s-tadaw, jisom xaħġa minn a time gone by. U t-tiddik il-xaħġa, jisom nerġa dik is ħaġa li naqtaw il-mentalità tal-Uwija u xipurtani. Di mentalità li għattikber fil-pajis, il-mentalità tal-Uwija u xipurtani. Min min? Min jgħajt Uwija xipurtani? Mil-ġuxnaħat. Mil-ġuxnaħat ġeja. Min kem dawk li għedin fil-politika għanħanżit naqra l-pisa, għanzi, għax forse t-inkun wis-pacifiku. Min fil-gvern? Min jed fil-gvern fil-gvern għandu piż kbir illi fl-opinjoni tiegħi qed jirrepreżenta aktar il-politiku dak milli jiena, għalfejn politiku is a decision maker, a decision taker. Okej? Jiena l-influenza tiegħi fuq kif qed jitmexxa l pajis inħoss li minima għaxin <mim> fl-oppozizjoni. <mim> xieħat li għat fil-gvern għandu ħafni gbar pis minni. <mim> mela xieħat li għat jajlek u għija daw ket jitħanżru jinħan jitħanżer. il-messagġ il-ħazin. Min għat jajlek u għija għax għet għax fil-PAC għaddilu l-mistoqsijiet il xut u għija għax fija għal-Prim Ministru għet Għal-Klejtin, Bartolo il-PAC. Għammetta xut li għaddilu domandi minn qabel, lejl ta' right? qabel. Għidaw daw, -daw ma' episodji u għija Billi kienem skandlu fil-fondi soċiali u wija billi tajna l-licenzji bil-politiku. Issa, minnaħal-ħura l-wija xipurtani. U wija, mux il-ġiċnaħat jamdu affarijiet u wija, bċaj għamil differenza l-votti għaj. Mm. Da' però, ma' l-għafet li, li... uni. Yes, uh, uh, okay. Ok, u, for, u, u, u nasab ġamil niħda d ta' għalfej nisi għasbu li u ma' kolla l-istess u um, għalfej speċaġeja ċertu għapatija. Jena, bħal-essa t, t li uh -huh. forsi soluzzjoni uh, li t-trasċendi dan kollu. Soluzzjoni. Soluzzjoni <laughs> li, li nerġanaj li nasab li l politiċi. u uh, ma' dawk li għandhom il-jow mux laqwa politiċi, sorry, l iktar politiċi li perswadu u jenerġizzaw l-elettorat mm -hmm. u dawk illi għandhom din il-kapacita il kważi maġika li diskrivulek ġejjeni fl-interita kważi kollu tijaw. Ma kont biex neġamur l-ura l-Europa, jow Malta mm -hmm. independenti, daw il-grand da narratives biex jimmotivawk biex biex dak il-1 euro li konnetna najdu timmultiplika bil-kreattività u bl-entużjażmu huma dawk il-grand narratives. Axintihom bad tibda tattira ċertu nies li għadu li kill din ixtriha din għall-miak, u fdaq waħda dak il-brain drain li kont qed tajtja ġejġ lura l-entużjażmu li x'naħseb li jiena? Again. T'kellmu dwar it-dibattux xejn l-grand narrative. X'nixtieq ħanajlek forsi jiena x-inħoss li huwa nnuqqas pajjiżi bħalissa. Issa ma nafx hekk hux din ħadkun the next big thing. Imajna nħoss li l-island life intilfet. Jet night. Illi jekkina għandi il-ħin il-ħajja ma sek taqsek għandi l-ħajja maġla. Illi dejja ma dej fuq ix xol U mux biss, nħoss il frustrazzjoni Traffiku. L-għolli tal-ħajja. il sigurtà f'pajjiżi. Qed waslu għala il-mod kifet nibnu l-ambjent li nejxu fiħ l nohroġ barra unkun fiddel u namel eku għazbis xemx. L-arkitettura li jatnamlu, l-estetika li nibnu fija. Idnu għasta spazzji miftuħa, l-problemi li għanna flasma jenu bati minna, eżempju. Dawnu ma kolla, edini waslu li dak li kun jaqta qalbu, li xe darba jistaj Malta, mux b ta, mux etan ħarez najt ara meta konżerke li dikit furija, xkuħat jistaj nostalġiku, kuħat jistaj għamwaxħal mal-passat, u jajt qara kem konna Pero erridu morru f-direzzjoni fejn għajdu għara. Għalfejn ma namlux ek, għalfejn ma mbidlux il-mod kif edin naraw l-estetika ta' pajizna, għalfejn ma ħniex edin mbidlu l-mod kif għed t-sir s-sigurta f għalfejn ma ħniex edin mbidlu naraw f-affarieti forsi mikroskopik, il ħab il-reformi li għed t-siru naraw l-personi li t juħorġu mumiex rċedivi, sal statistika li kelli nofs l-inmates li il ħabs, kienu riċadivi. Nofs l inmejt iktar minn nofs, issa għabżu mill-ħar fi kju li għamilt. U ma ta' nazjonalita barranija. U ta' barranija, miex Ewropeja ta' nitkellem ċviri kjem xeħamsin Uzbekistan minn pikju li għamilt. Xeħamsin. fuq xaħġa mikroskopik, fuq vera vera, miex miex imma li għetnajtu. In-nis jaraw sens ta' frustrazzjoni illi Malta ma tfisser gżira. U għetnajta, kazempi da sajf konna, konna mort kreta, ta' jina tikets bibli u konna morna morna kreta. Fil-axħar tħossok, kissa mux xieħat Imma tħossok li vera għem din il-stil ta' ħajja kajmana, kwieta, gżira, mediterranja. Egen, mux xieħat holiday, nemmen jena, Pero nħos li tibda tajta rastra kemmi iktar ek, għaffarid zar. Għaffarid però Pero naħseb li kena ftit ta' kena din il-xewqa. L-insiru bħal ta' barra. L-inkunu bħal ta' barra. U mux l-inkunu niskopru xirnu sabieħ li tkun malti. Dik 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 kull pajis jaddi minna. kull pajis għana, 64 bdejna l indipendenza ta' Nħos Inħossi li tant kena di xewqa l-inkunu bħal ta' barra li bdejna namlu fferd palta barra minn flok naraw xjaqbel li huwa għal mm -hmm. Malta. U ma bdejna xdejna ndetil fussa biħtana. Iġifiri, aħna għanna vantagġ f'dal pajis li għanna zar. U fiħ zvantagġi. zvantaġi. Imma il vantagġ tijawi illi kull persuna f'soċetta tana għab persuna. Tifmur barra, tara nismitlu fl-art, għaxu ma numri. Jekk qed nitkellmu fuq politiċi, Miej tista tiġi tiltaqa għandek kuntat dirett ma' nis fil-politika, decision makers. Għandek da' sens li int persuna. Eżempju, meta jkollok l-istrina. Il-human stories għanna ċans dal-pajsa ċaħnażar, għanna kuntat. Barra minn Malta mandomx dal fantaċ Għanna ċans. Il-sens ta' komunità ma' tanċin hos li. Naqas. Naqas, naqas, Però Pero, pero. Iġri li Mux drastiku daqs per ma tkunniex Londra l-argument kienet impossibbli li inti kollok kważi anka jkollok friend group li dilli tiltaqa'. Sens Malta qata hemm. Imma ttieħdu deċiżjoni taw l-aħħar snin illi naħseb ma ma minflok konna qegħdin nibnu pass pass ċert affarijiet, pum. Aġilna. Li l-iżvilupp sar bla ġla. Mhux l izvilup biss. Mux izvilup bis, eżempju. Le, l-izvilup tal-pajis. Allora, soċjalment, kif demografikament, demografikament, kif izviluppajna soċjalment, fl-aspirazzjoni jittana, kif żviluppa l ambjent aw l ambjent urban. Iġveri naħseb, din next big thing, l-identita tana. Il-sens of ħajja aħjar, ħajja izbaħ. Sissa, sfortunatamente, t-tintilef, il-ħajja, il-sabiħ tal-ħajja. Meta kont qed nitkellem fuq il-brain drain, bħalissa għandna ħafna min-nies li ma min għall-inqas fl-istorja reċenti ta' pajjiżna ma tantx ma rajtix li qed jaqtaw album bil-fatt li waslu jitilqu barra mill-pajjiż. Xi kellna eżempju seba' minn kull għaxra miż-żgħażagħ jidu jitilqu barra. Li jridu jitilqu, però ma jitilqux. Għandek min jitlaq John. Eh, ma mhumiex daqshekk, jiġri fis-sens. Mhux statistika xera fuq pajjiżek li mhumiex kuntenti f'Malta. Ija statistika li naħseb timmerta ħafna ħafna dibattitu, però u nixtieq xi darba nidbatija mek, però naħseb li nkunu qed u jekk naqdu dak il-fil bħalissa. Nixtieq nifhem iktar x'inhi x'taħseb li għandha tkun din il-viżjoni il kbira Il-viżjoni l-kbira hi. Vizjoni kbira, ma nistax natijelek kbira. Ma nistax Ma Ma nistax Le, le, imma per esempio meta kellek l-indipendenza saħħa tal-argument. Kellek kellek grupp ta' nies li daw żgur iltaqgħu ftehmu speċi x'tip ta' indipendenza jixtiequ u kif ħan dan il-messaġġ il-poplu mod koerenti. Issa nasab, li dak is-soul searching, dak il-dawk il-mistoqsijiet fundamentali illi jistaw waslu biex wieħed jifhem eżatt isma' fejt nippunta għal xi ħaġa qed nitkellmu fuq il harassment fuq il posta ta' xogħol, fuq il-ħabs, u qed nitkellmu fuq il traffiku ma da speċi ta' sistema kważi naqa sporad, naqa fire fighting, kun bad kollok toni Bezzina li għamel dik l-istqarija, x'għed ngħidu browa. Tipo għandna bżonn storja waħda li kollox plagja fiha. Again, ħanajdilek vera faċli il-frazi, kif ta' salari ma' naħseb ħafna minn nisir xet jaraw illi t-istatejx minflok t-ezisti. s għaw dip. Sew. Imma, il-rutina li għet nitlu fija bħala soċieta, il-mod kif għet il-pisa t-jieġi fuq il-nis, tanta u saraw stress nħos. Illi sirna nġru biex n mal l-ħajja minflok n gawdu l-ħajja. Naħseb li dak huwa għal l mill-elettorat, mill Sadal jett najlek t f-kull f'kull firxaf, f'kull asam. Mux jett najlek li jenet biex għax ma' nafx. Imma jrid kun, grub ta' nis liġi fl-imkien. L-est dal-pajis li part dik il-paċi din s ta' din t-rankull li ta' li d-dwara jenti ma' l li as-flus. Le, di jissa ħanibda naqra. il-levers. Mela, għax jett niprogressaw fuq li ekonomiku naqra -za zaħira. Mm -hmm. mela. Li huwa marbut ħafna li kien fil-verità il-mutur li m-motivara biex niżviluppaw bil mot li fżin Għadna niftaħru ħafna. Bin-numri fit turizmu bin-numri ġib il-kwantità tat-turist, minflok mm -hmm. b'kemm jiġihom fuq it-turist. Ħana nagħti eżempju. Malta niftaħru bil-miljuni. Mm -hmm. Il-Moldives, fat kellna konferenza tal-PAK tal tal ġewwa l-Maldivi. Mm -hmm. Tmur Fejn jiexu indis fil-Moldaves. Għemmin jinħatqata. Maġinti fil-ritratti tibda għara daw l islands ma konċna fl jumma koll-artificiali, eżempju. Imma, meta s-sirta fil-l-dan il-pajis jimporta in asturisti turisti minna, tibda jitilla. Imma, il-differenza jil daw imorru ta' kualita li jom fulom, x'etnajt. Għandek pajis il-li għet jaff il-limitazzjoni tijaw ta' ċokon Et id-daħħal Mm -hmm. li jettirendu l aktar. Aħna għadna fil-fazi fejn inkabru il-numru ta' turisti. Min flok naraw il kwalità ta' turist issa, mm -hmm. għaw nekħat iġi dunkwe, ħajkun għaw partijt li l esti jaċċetta il-numru il-li kellna t ta' turisti, għax immaġna, ħanatik eżempju immaġna l-Partit mm -hmm. Nazjonista jitla fil-gvern. Mm -hmm. U il partit Nazjonista jitħammur fil-direzzjoni ta', ta, ta kwalità ta' turist. Mm -hmm mux il-kwantita. U jibdaw jonqsu n-numru ta', ta Ima et Ima et turisti li jtjieġu. Mm. Imma, imma, -oh turisti li jonfqu aktar. Timmaġina jenti il-partit laburista kif ħaj uħroċ, għax fi zminna kena dawn il-miljoni ta' turisti. Ja' għadnejke, ma' Ja' -e ja' Ġod, tipo għax inti, ovvijament, l argument huwa, orajt, ma ħna daħalna 6 biljoni, ntum daħaltu 6 biljoni l-istess. Zviri, naqqasna l-istess sistema Naqbel miak, u għaleket najdek jen investu fil-kualita u mux fil kwantità għalek għet n l-argument Ma nafx ta' fil-ju tal dal Ma tistax ma fiex tol politiku? Illi inti meta xeħat ħajamillek kem kena turisti fil pajsa ħajkollok U għahdan ġejna nżlin l-isfel.

f-merti jinaħdim. Għanajdim, għanajdim. N-semmu l-ħazin, għan semmu l-ek, meta kienem ġabu, niftakar, prim-ministru għan ta' Ma nizajri maġabu prim-ministru turrun ta' nies biex jir domandi fuq l-istazzjon nazzjonali kienet, u ma kienx topik ħafif. Meta kienem Bondi Plus, niftakar, ta' fi zmin meta kienem l-lejla ta' gvern nazzjonalista. Għad t-wakfu, kienem decizjoni li wakfu da' t programmi kien momenti mumenti fej. Jiena nsajna li fuq l-esperjenza tiegħi. Dak iż-żmien, jien naħdem fil-konna kon nikteb programm fuq il-television saħtina. Bro, għaj minn l-ammonta ġoks li kienu jħasru li, għax kienu kontroversi li, ma tistax tajtek fuq ministru li, kellna episodju ta' Ta' Bartolo, kien ġi Evaris Bartolo, u fucking ħareċ ta' King, kien vera ħada tajba, ċaj ta' spieċta, u mar vera tajjeb, bl-idu jwaqfuħi program. Dik nal-intħil dejem kien, u u ma nishtiqx onestament li jina u inti nitlu f'dad dibattu tu għax tiftakar fi zmin li muġak. Li jtnaj. U maġeċ biex nġustifika, bħemtaċ tuħadni. Le, le, iġveri jien again... tajjeb, u nħos li inti

U tħiġi ċansurat totalment mill pbs Jow kena l-PAC jaslu l-imbicċa jġibu. Kelli l-Izabel u li jisma b'di marret fuq il-ġurnalisti tal-PBS dinija oċċenita, u mill-likbar oċċenita jgħet li għad smajt fuq dan il-podcast, bel-hidni. Marret fuq għamalt l-om jisma, għadha dil-istoria tijaj. Testaw t-kaferja għu għedha il-fjuri għannom ta' tan ta' d li fuq tal-kostruzzjoni. Tweġibba tal-ġurnalisti, Missom jistu yes kienet għax ah, tafuna kjedulna. Mħiċ kjedulna. Għamma d-dallera għudna kull-mem. Jien, ġviri, eventualment biex najlek kollux, ta' jfarez eh, l ħarieċ. Għalfi, għax morna għanna u l-bna kull-mem. Xidġi ġifiri tajl-mussej u ħarieċ. Stajt.

sawa. So, mm -hmm. U u u u jena ħbarijiet illi jen fil-li meċċek. All right? Jow jen kalla noħru, għana bda dokument. All right. Morna nispjegaw il l-proposta taħna. All ġibu right. illi deputat laburista għalet illi, illi dġa mm -hmm. u mux vera. Mux mizinformazzjoni jatnatu u għet nħalsu għalija. Le, l-istat juża l-taxi ti biex jaxxini t Mela, ma, ġviri t li il-grand narrative li forsi timmiraw leja ija din l-aspirazzjoni illi kolna ħajja li fil-fatnejxu u mux nazistu. U dik t-involvi għafna biex ta smieħ ta' daw l ilmenti fejn ġu għal. Inti għettimmira li jissu malti siri għafminu. Tipo l-identità tal-Malti ġinu u jiex dik il-realtà Maldija. Eħe. Nemmen fissa diħan. Li jakkomplikat, eħe. Diħan itħollok, għan itħollok fuħra. Anke naħseb jina uwa uwa il-sistema. Ma jitni l-għallu s timmur. Il-sistema jina. Timbida l-sistema ta' governanza f'pajizna l-mod kif kif. jek nix titħol aktar teknokrazija, ekka nix nimġi, mekka tindaxalek għafna elementi, naħseb li dat izen għade, big debate. Il-sistema. għasab daw id-debatti ti high level, onestament, nasab li daw dibattiti high level, ma ċertu kohort li bħal istatija d-dulla ma jinteressani, da' u għadda switch, na nemmen jena. Li da' u għadda switch, għadu, eh, zom, xat, xat għandek daw li d gbar li verament jafu jibidlu la' fart funda, mod fundamentali, nasab jem eh, settur tal-popolazzjoni tal li bħal istatija l dulla kismahna ma jinteressani, li jek ikolkom da' t ta high level, da' u għadda, eh, ok, n-interessat ta' fi għadi. Eħe, pero nemmen il ljemżon eżempju, kienem attenta ta' riforma Kostituzzjonali. Ġġara, tizbit ta' saj? Għax ma kienxem rida. Il-podcast ta' ġon huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-gbar u l-lobby groups li jorbitawum. Bek jistajib għajġim tella biss jek jentitejn jiet nappella lek biex iżżur il-ħolqa ta' u fuq jow jekk segwi li l-lenn mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com forward slash John Mallia u tina da' għatit. Tinsiex, il-podcast ta' John u għal-podcast ta' għanal. Bidek ħadu għafasabru. Il-patru, ma' għandu sa' għal il-patruni jistaqsu. Għal-memmuġet jifem jgħet nsabba. Tista' ta' me' tuxot, tuxot, tini tuxot screen protectors illi eh, kapaċi teġa xeju. Memx klim għalli, għasen għandha ħafna klim. Ma azzjoni izbaħ mill klim kif għal assolutament ħat, pero eh, infakkar il-quick fix li jiprovdu dawn screen protectors li huma eh, cut to size, eh, vol diri għal kwalunkwe għadġeċ, le, device li forsi għandkom jekk hux mobile jew tablet, kwalkwa screen li għandkom żwan tipproteġu e, tista' tmorru għandhom u jagħmlukom jagħmlu wkoll pick up u delivery. però pero fiċuħum fuq il-Facebook, kelmuħum fuq il-Messenger u ma nis simpatiċi immens fil-fat minn għawek inselli għal-bambinil. Nada. Quick fix. Mela, l-għal mistoqsija. Ġeja minn Adrian Kamilleri, Adrian Kamilleri li naħle għandu xie seba ħajjiet, jgħamil l-Ultra għandu e, e, il-feed tal-istoris tal, tal tijaw, għam 30 mim kull-jum, imesċi e, kumpanija multinazjonali, multinazjonali, u e, xie għamil iktar, Adrian? Um, kontributur Ullini għal ta' Champions u l-leġendi u kull meta nil-taqaw jajt stajer illi u ma ma s-sax nirrepetiju. Kamilleri Kamiller how does Mr. Karabot intend to bring his admittedly impressive academic credentials to bear in his parliamentary work? Xkienet jati il-komplimenti da? ħalla tujaw, A fokus on transnational crime and justice would seem to be quite an appropriate specialization for our current state of affairs, both globally and locally. Baxa, l-referenza għal-mastaz. Ja, koħ. Baxa, turin. Turin, unikri. Yeah, Unikri, tese United Nations Interregional Crime, mm -hmm. um, u specializzazzjoni tal-United Nations. In Unikri Lif. li għamlu zazah mal-tim nil-lum il-ġurnata. Unikri, xej, kompli. Mafimtix, xej. Xej, għaxe, ma jistawx Ma d-denix, ma, Il-na u bro, tista tkun a-Klementina na' ta' sostenek, na' ankoraġ. Da' sekk pa' għal dak senjur temmek. Mela. Grazzi tal-li tal-ħal ekut komplika, men xoħlu kut għafas dawk il-butuni. Mela, għajdilna? Mela, għanka akademik, għanka mill-Universita Malta, avukat. Pero bata għamilt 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 Masters fuq transnational crime, iġifiri kriminalità bejn pajis u jihur, so, u għankab mot internazjonali, um, u human rights, iġifiri drittijiet fundamentali tal-bnidem. Fil-fat, min emġit dir idea Ok. Min emġit u kol eżempju, għanati eżempju, prattiku, għumbat warni tħol fil ta' ma dinħob nishtiq nsemmi, għatma, għumma nishtiq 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 parti mill-kors mil, mil kien li fil-fat morna ġo ħabs U tħalna ġo dal-ħabs. Um, pero f'dan il-ħabs, ftit il-barra minnu kien hemm ċentru bisadar, high security li fih kien hemm tfal jiltaqaw mal-inmates. Pero f'ambjent, barra mill-ħabs, xumet n-taħna morna l-ħabs kienem hemm disastru t kbira. F'Turin f'Turin. Telqa kbira kamera żem kisrin, li l-daqs biss iċċekkjaw nażempju biex tagħna ġewwa. it forsi għax studenti tal-liġi ta, ta ħasbu imma. Um, u konna konna ftit ġodin il il-binja fejn kien hemm band li barra eżempju kċina kollox ta' tfal, lob, ġugaret, tojz um, Fejn wasal il-messaġġ li il tfal uwa eja natu din ir reforma li tfal, ma titlaq maġenet u maġi titlaq u b Hemm ċans ta' kuntat ta' element uman. U niftakar meta ġejt l kont fil-klaster tal-intern, ta' kizmin kret jihdu beppe, tra' u għetlu l mill-ideja tijaj, illi niproponu li jkun ċentru barra mill-ħabs. Fejn it-tfal jiltaqaw mal ġenituri tagħhom barra mill-ambjent tal-ħabs ta' Malta minn Kordin. Importanti. Ġejna diskutu għaw tajba, ħriġni proposta, fil-fat kont għamilt tanka video TikTok fuq, għan iftakar, spiegħajtu kollox. Illum nħogost, illi gvern laburista għamila, daħħala, ħada parti mill u għamilt pikju milux. ux krem sebajn, tifel tifla, illi f'dan, mnarija sena ilu, sarda il-Mars għajat. F'din sena, krem sabajn tifelu tifla, illi l-kellom il-ċans, kres għax, Ma, il-mill-oppozizjoni, ħarġed dil-idea, u l twa u għatajjeb. Dawn it tip ta' jħedet nħarsu barra minn xtutna, mbat eżempju, għanati di eżempju, l-ambjent, human rights. Waqt korsiħ, konna da' konna kors ta' madwar 40 student illi jħiġu letturi differenti kellek eżempju, għet mill prosekuturi ta' Palermo, illi da' għabelt għalna ġon lecture room, jiftulna l-basktijiet, ħajaraw, ħajċek xanna, da' tip ta' level ta' sekurita' da' kellu balla trezz fuqu minn mafja u da' kollu. Illi da, ġi, eżempju, wieħed mill-letturi fuq human rights, -ja l l għallum għal fuq human rights għall-ambjent. U beda jispiega fuq kif pajizi baranin, ċittadini u gruppi ta' ċittadini, iżommu responsabli l-gvern, kienem kasta tifel, eżempju, ġowa il-Kosta Rika, Fej, krem xmara d-dija mal-villa, ċesta għajt il-komunita naħseb u it il-tifel pala storja, Imma din xmara ma kellomx post kif jistaw jarmu l-ħmiċ taħħom kif suppost. U kienet jinta faqqollox d xmara, li jtiwassal għal-problemi ta' saħħa. Tellaw il-konsill l il-qorti, mbatt tela tar reġun u tela tal gvern u ġi stabilit dritt li kull bnidem ikollu dritt fundamentali human right għall-ambjent. Studenti uħrejn t-jajdu għarredi tal libnija fil-Korstana. Jien li konta d-nifrisk ħireċ mill università ta' Malta, għazbis konna f dritt. U għed tal-fejn Malta meta għanna dal-problemi koll ambientali, il gvern mandux skrutinju fuq. Uħreċ b'dil-ideja fil-fat, jek t-permetti li, għaxfad li naqra xol ta' tajek li. Għamil l lista konsepta. sibta. Time to shine, baby. Ara. Daw kuma, il-pajzi kolla tad dinja Il-numerati 1, 2, 3, fuq għandek fej. Għandek li jem trattati internazjonali li ħna firmata għarjeta Malta, il-firmajni nemnu Malta b-mot internazjonali li l-ambjent u għahju right, right pero fil-kostituzjoni ta' Malta. Nemmu trattati internazjonali. numru ta' trattati fuq wara din, l-Arhaus, hemm numru ta' trattati, ma nistax però numru ta' trattati. Illi fiħ, fiħ, aħna naċċettaw naċċetta u internazjonalment, pero xie fisser, mm. jina u inti ma nistawx mm. mm. u d-demokrati taħna, għax jgħja liġi internazjonali bejn il-pajizi. Li għamlu pajizi oħrajn u fejna minn markat t-2-3, hija leġizlazzjoni nazjonali, xie ġifiri, xie jina, inti, gruppi, NGOs, nistawin għajdu li l-gvern. Dil-kwistjoni li inti għetmesċi l-qoddim, tmur kontra drittijaj fundamentali għall-ambjent ħammur il-qorti u dok il-qorti fuqa u jista' jkun li nwafek. Dil lum Aħna qed ngħidu ejja nagħmluha. Fil-fatt Sajru Cyrus Angeler ħareġ favorija. Parti Sajru Senger nispera li hemm ħadd ieħor li huwa favur minn tal-Partit Laburista ġdi ilha fuq lix kaffa sa naħseb tal-Parlament. Għax aħna ma jkollna darba kull sitt xhur biex indesqu proposti. Qed nerġa' niftaħ u fakrit. Fakrit nif ieħor. Konna morna eżempju ta' dan il-kors ġo warehouse tal-mafja tal-jana f'Turin fejn għal dana MNGO li dana il-gvern jikkonfiska l-items jew inkara daw kolla li juma tal-li ġejn il mafja u jidawarom fil-ġlida kontra l-mafja. U dan għedin ġodil warehouse, għet jattina lekċer dat jispiegħalna t-jedin nisma u għekka u restorant eżempju. Il-pizza, laġina, il-salza, il-tqiq dak kollu konfiskat minn kriminalità organizzata u l-flus li naqalaw inrodduhom fil-ġlida kontra il mafja Mi kunċetti għatek ta' din l U dan jedin nisma ma taħsbux. 40 student mill-Azja, mill-Afrika, mill-Europa, mill-dinja kolla. Għara ma taħsbux. Illi il-tax havens edin barra mill-Europa. U l-kriminalità organizzata, l-mafja teżisti fil fl-Italja. Għana tu eżempju b'Malta. U kif għalek? niftakara, kienet kienet kisra lija, kienet 2018 ja 2019 naħseb għamilta, u bjom, kienet vera viċin ta' tilta defni. U niftakar kif għalek tara sħabek li inti. Xekdar daw Iduru, pum, bozza Malta. Mm? Mm -hmm. Aħna, aħna Maltin, istana taf kif <laughs> protektiv ta' pajizna, jina Ismaħna ma taħsibx li maltin kolla, jek xieġifri tiġi t-tatina. Għan tek sejfim maħni deroga mill-Unjoni Ewropea għan n u l-Unjoni Ewropea ċettata. Għan. Tek haven maħni xieġ għax kifu rejtek l-ewel minn rrit jahrab minn mittaxi immur mill-Panama. Alright? rajt, ġifri, li għatnajt dak il-ħin tħossok istrina mal fejda tefa da del fuq Malta. Anka Savjano, għamil għad xilja Imma, insomma, Again, għax etnaħrab minn domanda. Mux għazat, le, le, nasab u għaparti minn dak li staqsik, għaxu staqsik kif your focus on transnational crime and justice li għal-pittos in-lajn ma U kol, u kol, għanajtek, ma zilċni n-prattika fieħ, għax teknikament jen avukat fil-fat Malta ma kriminali, fit ċivili għat, human rights u kol, ma ċivili primarjament. Ele, ma u mux għet u għet jistaqsik in your parliamentary work. Mela, mela, naħseb, mux xazin, tħalt. Eh, le, le, mux fil-ħajja professionali tijak, u għetijalek. How does Mr. Karabot intend to bring his expertise, biex ta' bear in his parliament? Għana tijazem, pjesem, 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 dokument pjesem, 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 liġi li pjesem, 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 ta' għat l matlu, għatlux ta' għatnajlek, tenkju ta' dil-lekċer, għatlux b'dak dik is-satej lekċer li għamiltinna, dal-Parlament ta' Malta. Damma rispondiħ, xġarri għara, u lura għalli t-istatajt li kif mort, ressaqtu da abbozz, u kelli dan uqat nispiegħalu, illi jisma l-oppozizjoni kull ma jkonna darba kull sitxur ċans biex nrespu xaħġa. Xinu l-futur ta' dal bozz? L-oppozizjoni tittazil, it topik li da' meta kena eżempju ċans tal-axħar sitxur, tellajna il-mozzjoni ta' ġampol Sofija. Issa l-oppozizjoni tittazil, meta jġaj koll t attern taħħa. Normalment ġurnata fil-ġemma, jkun il-ħamis. Lim topik s ma' parti dal-abbozz, emxoliħor li jrit jitla. Ġviri, again, il-kwistjoni tal grupp parlamentari xser jazel li jimbutta. Iban bat, jina. Ġviri, lobbying intern biex. Mux lobbying, lobbying intern biex biex. Iban mux jazel tijak. Jina ma nishti, xanajt il-verita. Dak il-xol kollu li għamilna. Li jek jn resqu vot ħajmur l vot bil għverni għabbat saħ. Jimma riċek, għax jinħela. Jena nishti, li kuna, sissad ma smajġ dikja. Eta lobbying ma' għal-ohra? Efem, lobbying ma' għal-ohra, għamil darba nkellum għon fil kuruturi u rinajdu l-om isma. Xħedu l U Fil-privat jeddu lek, ok? Kuna min, eżempju, vera ħrat, segretarju parlamentari, Rebecca Butiġiċ, fuq program, fuq stazzjon nazjonali, għalet isma, għalet dak id-dritt, ma jesistix. Iwa, kun informat għabel ma titfa ġast kontra, kontra tanna l ohra Jien ma ġejtx hawnhekk kusaf sissa qatt ma sparajt waħda vintajta. Jekk ma nafx ngħidlek ġon, skużani ma nafx mhux ħan nirrispondik, niċċekkja u nibatlek lura fuq għal xi ħaġa. Imma dan il- jiena ħadd naqa' fuq, qed ngħidlek għax għadna min jaf kem kem il-lejla milt niprepara unduru namel. Ġulin tal-artiklu, fuq l-dak molta today min kitbu l-artiklu ġu, Eh, Kilbitu Marijanna Kalleja, maq il-Marjanna nirringrazzjawa eh, ta' xogħol tagħha. u beda, Rebekka Buttigieġ PN proposal to make environment a human right. Longly claims this was done in 2018. Issa, mela, mela, mela. Amlu la naq ta'ffect. Li ħanni ħatt nista' nispjega b'tlegali x ġara 2018? Mela. Mm -hmm. Issa ħana ftit legali. Mela, one, botta. Batta botta politika. Politi Nippretendi li Rebecca Toħroġ'tti li kienet żbaljata. F'issa da botta politika. Mux botta politika, xe uh, l Dakli u tajjeb, dakli għandu jkun. One. Minna l oħra pero, fi 2018, uħan nispiega, 20 inti l-Kostituzjoni taħna għandek numru ta', ta, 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 ta sections. Mm -hmm. Fil-Kostituzjoni taħna, section wahda bis għandek li jja inforzabli. Sawa. Li hija is section tal-Human Rights. Sawa. Fi 2018 li ġara, daħlet provision, mux fit chapter, mux fit section tal-human rights, f section oħra. Dwar il ambjent il-gvern għandu jati priorita u jiprotegġi l-ambjent. Li naqblu. Pero li li jien ċittadin, x'differenza li b'dak, tajjeb tajjeb 2018 daħle dik, mela le, tajjeb. Pero ma tistax tiġi nfurzata. Għax miex human rights. Preċis. Mela aħnet najdu wissa. Proset naqblu. There are two options. Il-fat ħafna mill ngos jajdu l-ek isma. Għalfej ma namlux il-Kostituzjoni kolla enforzabli. Mek, mm -hmm. we will be challenging kazistika u ġurisprudenza siħata tal qrati ta' ta' snin. Min flok, min flok imorru f'dik id-direzzjoni li in-għajmu dibattitu kostituzzjonali ta' xun u le. Kull marridu namlu, nabdu na dak il-prinċipju tal-ambjent. Undaħluħ fis section enforzabli. L-NGOs

illu mandekx dawn il-kazziet tal-kirjet l-antiki li inti għandi and, propieta edha edha nċeħat u bil kirja l-antika tibqa t-ġedda automatikament Daw jitħlu l-orti u jitħol kumpens pens l-istat tal-li ċaħħadom mill-li jikru din il-kirja. <im> u jitħol kumpens pens l-istat. Imma l-fejsa taw jamluwa. Għalli xkellom dik il-propieta fissimom. <im> Jiena li mandiġ propieta bil-kirja l-antika ma nistax na', na dak id So mela, rajt ra id dritt tijaj biex nattakka l gvern l-istat, dwar id-gawdija tal-propieta, peress li mandiċ, sorry, peress li mandiġ propieta bil-kirja l-antika, ma nistaxna mela. Mm -hmm. Mela, xa minn -emmek. di, this is a first fil-liġi maltija, kikut tħolli l-ambjent muwix relatata miak bis, l-ambjent ija li liġi tal-umani kolla, dritt tal-umani kolla. Mela, mmek, għetnajdu isma, biex tmur il orti fuq l-ambjent, int mandekx għal fejturi so, l-interess ġuridiku li li l tok personalment, l-ambjentu ta' kullħat u kullħat għandu standing, yeah. li aħna għedna l-NGOs kolla jistaw għandhom id-dritt illi jitklu l orti kontra l-istat fuq l-ambjent. Mela, mux ħat itħol l orti u l-qorti ta' isma, inti NGO, tista' li jinċandekx ta' sam ma' dak li ġowa il-green tamel ta' me per eżempju li għetni t-kellem. ċandek u t-tiprofa li jinti għandek uffiċ. F'da, that is taken as for granted l-ambjentu ta' kullħat, mela mandekx dak il-piece fuq ma l-ewel as-sustanza, apparti minn ek, another first, i, fitċivilem din il-ħagġa, najdu <sof> la <Club> mandat t-inibizjoni. Mandat t-inibizjoni ju, meta jinti t-tamel xaħġa, u jina il-orti, biex mill-tamela, un il kawża wara. Pero l-ewwel il-qorti id iddeċid jekk l-azzjoni tiegħek u x'ħadd F'dan fil-human rights da jiġi applikat ġili jiva u ġili le. Ja grejerja bil orti mhix bil-liġi. Aħna qed ngħidu. liġi tal-ambjent li minn barra ħan iftuqa għal kulħadd l-NGOs kull persuna għandu dritt tal-ambjent u jista' jinfurza kontra l-istat, ħan żidu mekkaniżmu fil-forma tal-mandat inibizzjoni. Illi persuna jista' jgħid lill-istat iqaf minn dik id-deċiżjoni

ma sejħi lajek, u gwerra illegali, ma l-liġi tal-gwerra, ta' U u parti minna kienet fl-axar il-kors minn flok forma ta' teżi, ħaduħ forma ta' mood court. Mood court huwa orti ta' parsi, kas ta' parsi fit tizju U biex ma' jkun xem kwistjoni diplomatiċi, ġdaf il-kors, eżempju, kellek minnu fil-Pakistan u minnu mill-Indija. Daw, kienem mill-loba tal-kriket, eżempju, tal-biza. Il-mod kif kif. Kienem l-elezzjoni tal-Indija bej l-Indija nistess, problemi kbar. ġi kienem problemi Politiċi mondjali f'dal-kors, għan sejħalo. sabiħ sabieħax, tifem għafnek ktar. Għansi Mediterran, għansi Mediterran, l kien għabdu film ta' Star Wars. U dal-film ta' Star Wars kellna, minu Prosecution għattifittesh kontra Kajloren. U min jiddefendi l-Kajloren? U dakki, Mbatt, ħalli għax Star Wars tibda taraħ mod differenti totalment t tibda war crimes. Ma biex jevitaw il-konflitt da. Kelli wieħed minnhom Awstraljan, Amerikan u Taljan il-ġaġis, f'waħda minnhom għax tuħulġiex sajt zinti. L-Awstraljan għalli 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 t-proġ, l australian u għanka kienem Japanese lecturer, Għalli t-tużawis id biex t-tkellem, għalli dik t-tider aggressiv,

Mela, ismaj, għax id-devjajna morna għafna post-it. Nasbis ċewqata, nasbawak il-ċewqata, Adrien, jgħasbisċta pal-manafu, dal-axħar krem ħafna Transnational Crime, ħafna money laundering li involvi bosta stati, u din il-krem l-għalta, jgħasbisċta manafuġ, kif għal-sebul taħrfa, usbisċa ċewqati hija jgħalli Uh, ir resposta fil-qasiri nħarsu barra, xbarra, em, em, em rizorsi gbar, em liġijiet gbar li nistaw nihdu l-ispirazzjoni minnom, naddattaw malina, pero uh -huh. rridu nkunu kommitted li ser nħarsu lejn xet jġri barra mill pajis sabiex nilgħaw. Gġi... Mela, għana dusa għal-mistoqsija eh, li mis, ġulin eh, li għamilna għata fact checking t li fuq il-podcast kienġi Clint Flores li dak-izmin ma kienx ma eh, parti mill eh,

l ma, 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 ma segwejtux, pero um, apprezzajt il-li kien xaħat il-li uh, kien ħafna affarit li maqbil nġdwarom, podġa u għek. Yes, u uh, um, tħalna, tħalna f'debat segwejtu. Ta' s-satajt l-etzijat. Um, Id-dakizmin ma kienx jirrapprezenta il-partit. Il Um, pero, insomma, għafġiħ il-korrettet sa' -t li għatilli jessa mill-kandidat għal-MPs u kol kienġi podġawek. Mela, Julien, Julien u għadak temmek -ho li uħol li għosip il-marketing tal-podcast u għandu mistoqsija um, kemm xej baħis li -ja. Tkellim fuq l-importanza tal-marketing għall-ħar bazijat. Mux il-ħin kollu, bro, <laughs> e għan kunu korretti. il kap fuq dan il-podcast għall li l-marketing mux importanti. Konsegwenza, Julien ħassu

Is-sustanza rridu nħarsu lejha. Forsi intendi. Forsi kwistjoni sta jkun anke differenza ta' ġenerazzjoni ta' ma fiha xi ħażin billi opinjoni differenti fuq l-importanza tal-marketing għalija nemmen li jekk inti tagħmel biċċa xogħol titbieħal biċċa. Ma dawn ikollet li mhijiex ġenerazzjonali u minn dejjem kienet anke jien naf l-Imperu Ruman kien iġestixxi ruħu b'dawk like li hu blem blem għalhekk biex hija par il-marketing. Tipo dejjem kienet. Ma marketing mhuwiex mhuwiex importanti thank you. Strach. Mela. Mela, krisella sellu jistaxi, li sta ħafna memuza ma l-istess persuna. Le, le, ta' xet ra' 1, E, 1 u 2, ma rajt. Ma 1, fi' f'novembru tal-2023, Berra Grekken għal li ħassir mozzjoni parlamentari fil-konfront ta' Rozien Kutajer, speċi dwar i xol ta' xata l-ITS. Pero salum il-ġurnata dan ma seħx u fil-medja ħarġet narrativa li din għada maġraċ minħabba li membri fil-PN li regolarment tkunu neqsin mil-post ta' xol ta' fis fil-servizz publiku jek din il-narrativa i-falsa, għalfejn sissa il-mozzjoni għada ma Mela, u għawnek sissa ħan għamil, l-għobel għan idħol fija, ta' dora nishtiq għamil naqra ta' jisab brekit. U nishtiq tifmu l-pozizjoni li għed fija. Inti u l partit Jena, jena. Ok. Dak li diskuss fil-grupp parlamentari, mm -hmm. man hoss il-li għandinkun jena, il-li nizverax. Mm -hmm. U I think it goes both ways. Għalix, ikun hemm ċerta affarijiet li għandhom jinżammu fil-grupp parlamentari. Qed ngħid hekk, xi uqtni ħanu qed niġġgħu nek qed ngħid I'm not that kind of person, skużawni, ġi ifmu l-pożizzjoni tiegħi, ikun hemm min forsi Jina, jina ma ax, naħsibx li li hekk. Jekk jiena kelma li minix se nitkellem fuq xi ħaġa, minix se nitkellem fuqha. Issa, having said that, jekk u din hija hija reżjoni naħsibx li hemm għalfejn. Nogħod nikkundanna unna mela il pożizzjoni tiegħu għat Sawa. Però fl-istess ħin, jekk xkil ta' ħsieb illi em nis fil-PN jew fi kwalunkwe struttura illi mhumiex jirrappurta għax-xogħol jew xi ħaġa, bħalma ġara fil-Kastalożjan ku tajjar, nistaqsi domandu retorika. Għalfejn at masar l-istess ħaġa bħal saret fuq Rozjen Kutajjar marru ħabtu l-bib tal-Auditor Ġenerali u jgħidlu investiga Kemm daw muxet jitlu għax mem lebda claim ta' din il-xorta. Klamet, claim sar. Klaim ma' l-NEO, safejna, fina fil-pubbliku għatma' saret le. Issa, Rozjan kutajjar. من هالفي شنو يوقف من اللي يصير دن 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 شو هات يعمل الطلبة من هات عروز جانكو تعمل لا لا مش لا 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 داك لي طلب اجا طلب الفوق داك لي يطلب ترسلو لي لي هزا تترسق دل لا الموزيوني انه فهمينا يك مستير زبال الكاب كن قال اللي عنده سير الموزيوني سمع إسا فداك السنس اجن مش هنتكلم فوق جرا في الجروب برو نحسب اللي بموز امشي فور

Ok, u għalfej ma t-resaq. Jek kem xaħat. Għat t-resaq l minix, John, jiena minix f-pozizjoni li najt ifa jow le, għalfej għaxderin karabot jappartjeni yani, għal-grupp parlamentari. Mm -hmm. Issa, il-kap għal dak li qal: Jien naqbel ma l-kap li għandet t-resaq. Għal, eżat, t-istassi kwot xini, eżat. Eh, Il-kompli. Il-kap il kien ġimistoqsi u kien rispondali s-sessir. Issa, xieġruċ ma jieġriċ, Kemm ilu kemm ilha l-iġrad il-ħaġa? L'eġu liniel kollo Dik id-deċiżjoni tal-grupp parlamentari. Issa. Kifet, għedt: jekk hemm xi ħadd li għandu xi forma ta' dubju, faċli tmur għand l-Awditur Ġenerali, pero għax jien jinta'tija. Nidfgħu it-tajn mhux qed ngħid għal-domanda ta' għall-Rozjanku Tajjar qed ngħid għax duqqas waħda qbitt tagħmel il-pikjuż u mhux pikkjuż fuq dak fuq il-ħol. U qatt ma riżulta xejn. Qatt ma riżulta xejn. Issa, Rozjan Kutajjar. Jena li ma naħsibx li post fil-parlament. Jena, darin karabottet nitkellem, vera l poplu, pero dak li ħareċ. Muxa mux muxa maħ tindur maħ lewza. Ja, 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 dinamika komplikata, kifetta jtint il-poplu, e għazal li għalegġija. Minnkeja, speċa għaffaret li juma ċarament, noqqas, poplu dak, id dik il Il-mistoqsija ta' dik dik s dik che l'opportunità di le le tetressa però ma Tresic c'è stato Magic il c'è stato Magic e tentana le mozioni tetressa Eva testate tetressa testate tetressa palma tetressa the però e tentana mentre che è gente at you out of 6 months il one out of 6 months li contat night like a chance da da mo' proporze differenza tra i proposal o mozioni non le fil procedura parlamentari. Mm -hmm. inti Intitesta tre sa mozioni, l'opposizioni con la destra al mozioni darba col sicure. Ok. Issa, dik il El direita con del è tight. Das la destra metatreet. Tu sa te destra metatreet, because na il can't stand you. Das destra metatreet. So va. Per il tempicella agenda is once every 6 months. For all è that's a fucking mess.

meta tkun fil-privat ma dan l-special leave. Kif japplika l-special leave? Għem policy sħiħa, għem policy ta' elected officials, kif jistaw jihdu l-special leave. Ġviri għandhom iktar ġranet ta' leave mill mil nis li ma jaħdmu għalli li mbżem. Għana ti kandidat, jek jaħdem ċivil, mm -hmm. u jiġi provatu u jkompli kandidat, għandu dritt għal sitt ġemat unpaid leave. Mish-xogħol. In, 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 in public interest jena mandiġ daqil privileġ. Ja, fil-privat musajtik s-sġemat. Ma li jtnajtu, ġviri, għaxġista jkunem, jem dan it-tip ta' privileġ li tkun taħdem ma' privileġ. Vantaġ, għansiħlu. Li taħdem ma' ċivil, li għandek in the public interest, jem jtintizurata l għal għalċer ta' special leave. Mux jtnajtu, li jtnajtu biex manħaltux la' fert u jkunem stampa ċarata l-ħtaħħum. Ta' r ma' rizultax li kien special leave, kien li ma' mleċi x u tħal U did -e faċet Kersti mela. U apparti minn fuq dan il-podcast stess Bernard Grek kien iddefenda lil Kersti de Bono. Meta qib mod simili għal itħal itħallset għall-ħidma li m'għamlitx. Jien bħala persuna li ma napparti ma ebda kif ħadd konvinċin li Bernard Grek huwa differenti minn Roberta Bela fuq issues bħal dawn. Naħseb jekk sadik. Inti kif tosol fuq Kersti de Bono, meta

Dal-axħar specialment, et juri li jisma' sma da ma jistaxi kun li t mil-fondi publiċi. U t-tibqa tabuza mil-fondi publiċi. kollu għax inti ta' daku ta' għaddiħar ġili. ma fuq il podcast keneċa vera frustranti għaxkol, na' naqblu fuq għafna fajt, un bħadġin sa' sejtu, un bħadġin jiso ġitnaqra astratta l-affajt. U jgħan għamlu komparezzin, ta' xħan l-partijt. Il li etnajtu illi għal-return ta' Rozjenko tajjar? Ara Għal-għarraġ diħan għamilek differenza Għamilek differenza Illi għandek għandek min, zbalja, għetnit kelmu fuq zbal ta' Rozjenko tajjar u dakollu. kollu. Kellek statement illi l-bibbu għamiftu għal Rozjenko ta' jjer. kers li bonet isma ismat naħseb għanirġa, niftaħ da' dialogu ma' l Nazzjonalista. nazjonalista. Inti tkun kontra. Għara, mela, għan l sekonda. Inti tkun kontri, għan? kontra l-return. Ta' kers li Mela, U għana għan FMD, I am not comparing like with like. Minix għan ikkumpara. It is a very like with like situation. It is a very, pero ma ċirkostanzi differenti u koll. Għax ma konnix għed fil-gvern fl u da kollu. Iva iva, le, speċa għawek, speċa f-termin vera bazi. Meta, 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 għana mirjek, meta, jir-rezulta xeħħaġa għazina fuq politiku, t ir il Issa, jek xeħħat. Għanu għodun sejrin illi b-tarozzja n-eżempju li patti b-bizzejtu da kollu. لي هي هاني القديم تاع الفايس اللي القديم عليك عليك روزيان كوتا ما عنديش تنات ما على لا اتما البيت ايش ايش بزاي اتما على سوري انا فرا لا على في في البوليتيكا مش الاورتي في البوليتيكا عند عند عندك عند ستاندرد عند كريغو اولا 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 صح عند كريغو اولا في البوليتيكا على ان اصدق لنا منينا U zgur, bro, enti għette għendil għal il-resursi il u l-flus ta' għana il-koll. Il Inti jenti, mela, biex nifem il-pozizjoni -il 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 etika tijak. Jttajt et li, Rozjan Kutaj miex posta fil-partit laburista, għar miex posta fil-politika. Kersti da bono, posta fil-partit nazjonalista. Again, again,

di posta fil-politika maltija. Yeah, Jiena meta xaħat ikun zbalja, all right? F'dak fis-sens zbalja illi għamel xi ħaġa illi abbuża minn fondi Ma naħsibx le. Ma naħsibx. mean, all right, forse fil-moment ma It's, time to move on. So, le, your answer is uh, negative. Mela, kenet kremona. How do you live the pressure of being head honcho of the pack? Especially the days when JM is called in. What do you make of the insults you get for putting JM under the microscope by his supporters? I'm not good at. Hmm. I. I think it's very tough to prove a matter in this I mean, like. High stress, little to section is not metal for the situation. That's the kind of day, I mean, when I mean, I'm there, and when I'm not N-għiridin n bambin li għan... Fux iġ-tinkwiet għam. Eżempju, eżempju, li ħatta għal-ġosef muskat kum fil-ħabariet kolla. Jekolli n-nanna, ummi u missjeri, tal-familja, mirjana, kolla jinkwiet għaw. Bil-liħaj kollok grupp stonċ nis il-li tajdu għatħoda kontra ġosef muskat, kontra kieċ kemri li għagħen. Ma' min, muxa xaħna d-dajja ta'. Imma li d-dajja għani li n-g�

għandek arfin tijaw. Ma' l-le. Sa' t-topak tas ma' ta. Ma' n-neġiġ li n-istamaliet najlek dik t PAC. si. E, e, e biex ma' t-ohra t-topak n na. għat l-muntani. <laughs> F'temna, mela, emm iktar m-istuqsijiet, bro, le? All right. Mela, bro, dakke uh, kien uh, dibattitu ferm interesanti. Thank you. Nis, n-istamaliet si btu utli. <laughs> <laughs> nittama li wassalt messaċ għallin għastajt spark il-xħat li għajteja fil-muxina ta' xem għax jem nittama li kunem deputati uħrajn li jġu mistidna unnek waslu l-messaċ, xem ħafna nis validi fil-politika, li nemmen li huma l-opportunita tu rikindil il-fiduċja fil-politiċi. Em ħafna nis, ħafna fil-politika. Grazie ta' ħintijak, Ħassejt li għont Bla dubju taj, tajtna ħafna fuq xiex naħseb anka li jinti intelligenti. Um, u li nifem li temmen ħafna um, f'dak li jattamel u għandek ċertu konvinzjoni. Uh, u għal stant kien vera pieċer għaj li namel dibattitu ma xaħat li nħos li għandu l-intenzjoni tajbin. Ma' emnuqqas taqbil fuq ċertu għaffariet, pero għada ku għad jgħalgu li jien u it-tim li jgħamel dan il-podcast jmf. fi. Grazie tal-opportunita. Cheers, bro. Showcase, xoħna, xisir ħafna xoħna li ma jkunxem. Cheers, cheers, cheers. Mela, dakollox minna għati għaj, nfakkar li għaw balla nis li jgħahna nsetħom il-Patreons li tuna daqatit biex dan il-podcast ikompli jisir, jgħak inti tishtiq li dan il-proġett li jatnamlu fl-imkien jiena l-ħbib il l-komunita Li tkunu parti minn dik il komunità dik jgħat talba tijaj lejkom, patreon.com forward slash John Malija. Da kollox minn nir tal-segwejtu nisaw, għallar boħra d-derin. Grazzi. Grazzi li thank you Il-lejli tajjeb, u narakom id Mira, claro.